Inti bħala negozjant ma tistax tkun partiġan, tkun oġġettiv. Tan irrealizzaw li jekk l-edukazzjoni tkun sob bħal ħaddiema tagħna jkunu sobbi wkoll. Tista' tingħaqqa spjega ħafifa ta' x'inhu FDI, Foreign Direct Investment. U l-pagament tiegħek jeħel x'imkien għax jiġi konsidrat from a high risk location. Il-Kamra ta' Kummerċ inkwetata fuq dal-iżvilupp ta' ġobni bil-iktar bil-minuti del-mara. Bil-defa unajdu kemm għal-baz Min wahda neħibu t-nejn Nifmux dwar x'qadrednu Nistaqsu kif u x'fatta u fejn Il-Parla Staġġar! Fuq il-Parla Staġġar! Mela, tlaqna? Tlaqna, bro. Ma merħba għal-episodju ieħor tal-podcast. Flimkien miegħi llum għandna l-Mariza Xwiereb. Diġà kellna taħdida preliminari jienu Mariza fuq it-telefon qabel ma ġitaw kellna taħdida oħra preliminari għax illum ftakart li Mariza kienet timpjegani għamilt ħabta naħdem fil-fabrika fejn i direttriċi manageriali u ġejt. Ekku. Mariza min ma jafx hija l-President tal-Kamra tal-Kummerċ kif ukoll direttriċi manageriali fil-industrija tal-manifattura, partikolarment fil-qasam tal-quartz glass. Quartz glass bil-Malti għandu żemjew. Quartz glass. Ġiex tal-quartz. Quartz glass. Mariza hija wkoll direttriċi fih dan il-Malta Enterprise u qiegħda wkoll fuq il-bord tal-gvernaturi tal-kulleġġ tal-MCAST. Qabel ma nibdew, nixtieq nirringrazzja l-azzjendi li jagħmlu dan il-podcast possibbli, nfakkarkom li fil-verità hemm żewġ metodi li tiżguraw li xogħol bħal dan il-podcast ikompli. L-ewwel waħda hija li tisieħbu mal-Patreon tagħna li hija patreon.com/John Malija. Mariza hija Patreon u bħal. Iva tħalt issa jimġi kun nista' nsegwi. X'qed jiġri. Toġobni bil-iktar bil-minuti del-mara. U bażvent dal-aħħar ukoll tajni ħna qatt ġdid il-Patreon, tiers bil-Malta nasib jiġu s-saffi, ma nafx. So, tiers immeljoraw, hemm ħafna affarijiet li qed jiġru u l-komunità letteralment qed tikber kuljum, mhux platitudni, mhux eżaġerazzjoni, imma kuljum dik il-komunità qed tikber. Iktar minn hekk biex tiżguraw li xogħol bħal dal-podcast ikompli nħeġġitkom li tagħmlu użu mill-prodotti u servizzi tal-azzjendi li jagħmlu dan il-podcast possibbli. Il-podcast tal-lum huwa miġġub lilkom minn Browns, Seamless, Manux, EMS, Tronics, Lavazza, Free Hour, Kutriko, Garmin, E-Cabs, Franks, ovvjament Derek li għaw mill-bidu. Mariza, merħba, kif inti? Grazzi. Tajba, grazzi. Ġurnata twila. Dejjem ikunu twalu. X'jimrilek il-ġurnata? Ifhem jiena għandi ħafna impenji, ġifieri apparti mix-xogħol prinċipali tiegħi. Għandi l-fatt li jiena President tal-Kamra tal-Kummerċ li huwa xi ħaġa volontarja, kulħadd jaħseb li huwa tieni job tiegħi da. Jiena kassumejt ukoll. Volontarja, però li toħodlok ħafna ħin, ġifieri kważi toħodli ħin daqskemm joħodli l-impik prinċipali. U mbagħad għandi numru ta' impenji oħra fuq bordijiet differenti li huma kollha relatati ma l-ingaġġament tiegħi fil-Kamra tal-Kummerċ, ġifieri aħna bħala Kamra tal-Kummerċ inkunu mitluba li nappuntaw rappreżentanti fuq numru ta' bordijiet, numru pjuttost kbir ta' bordijiet u dan xogħol irid jinqasam fuq il-membri tal-Kunsill primarjament u membri oħra li jkunu attivi fil-Kamra tal-Kummerċ u xi staff minn tagħna wkoll. Allura imissek numru ta' bordijiet minn daw li tkun tattendi u tkun tipprepara lihom għax ovvjament mhux biss li tattendi ma li tagħti kontribuzzivi wkoll. Il-Kamra tal-Kummerċ m'iniex daqshekk familjari ma l-istorja tagħkom. X'inhu r-raġuni tal-eżistenza tal-Kamra tal-Kummerċ? Ara, il-Kamra tal-Kummerċ hija l-iktar constituted body antik ġol-pajjiż, ġifieri ilha teżisti 173 years, 173 sena, sorry, ma n-numri l-ewwel ngħidhom bl-Ingliż u mbagħad bil-Malti, speċjalment meta jkunu kbar. Meta jkunu 73. Għad-nisa 73 hija 73. Għalfejn li bnihom bla sens, imma so. Twaqfet dak iż-żmien biex il-kummerċanti ta' dak iż-żmien li kienu jkunu b'liċenzja kollha ikollhom entità li tirrappreżentahom. Fl-istorja aktar reċenti li ġara kien li 12 sen ilu il-Kamra tal-Kummerċ inaqdet magħha wkoll dik li kienet il-Federation of Industries, l-FOI,
Allura llum tirrappreżenta mhux biss il-kommerċanti, ġifieri mhux biss hija l-Kamra tal-Kummerċ, imma wkoll hija l-Kamra tal-Intrapriża u l-Industrija. Il-kummerċ li hija dik li kienet oriġinali. L-intrapriża qed nirreferu hekk primarjament għal ħafna servizzi li żviluppaw fl-aħħar snin u llum is-servizzi huma l-ikbar parti tal-membership tal-Kamra tal-Kummerċ u mbagħad għandek l-industrija li hija fil-fatt dik li kienet l-FOI li ngħaqdet 12 sen ilu mal-Kamra tal-Kummerċ. Kemm għandkom membri intom? Llum għandna madwar 1700 membru. U dawn ikunu kollha azzjendi jew individwi wkoll? Għandna mill-kbir sa żgħirnet, jiġifieri għandna n-nies li huma individwi li huma sole traders, għandna kumpaniji żgħar, għandna kumpaniji ta' ismedi u għandna kumpaniji kbar. Il-Kamra tal-Kummerċ fil-membership tagħha tirrappreżenta il-dawk il-negozji kollha li jimpjegaw 75% tas-settur privat u 75% tal-esportazzjoni. Sa 75 nasal bil-Malti mill-ewwel. U x'inhu il-vantaġġ li wieħed ikun imsieħeb mal-Kamra tal-Kummerċ? Ovvjament, il-Kamra tal-Kummerċ peress li għandha firxa wiesa ta' membership, għandha wkoll firxa wiesa tarfin ta' x'qed jiġri fl-ekonomija tal-pajjiż, ġifieri għandna il-polz fuq is-setturi kollha tista' tgħid. U għandna wkoll kodiċi ta' etika li tigwidana, ġifieri aħna mhux kull min jiġi biex jidħol membru awtomatikament isir membru jgħaddi minn proċess ta' due diligence u l-kultura tagħna u l-mod kif noperaw jekk inti ma tkunx qed topera sew ħadd tħossok skomdu. Jiġifieri forsi ġieli jgħidulek kif m'intomx iktar eluf ta' membri. Għaliex aħna nippruvaw nkunu selettivi li min jidħol fil-Kamra tal-Kummerċ, jidħol fil-Kamra tal-Kummerċ verament għax irid jikkontribwixxi biex l-ekonomija tagħna u s-soċjetà li noperaw fiha wkoll għax illum se nitkellmu fuq anke suġġetti bħall-edukazzjoni pereżempju li prima faċe ma jidhrux li huma suġġetti ta' nies tan-negozju, ma fil-verità nirrealizzaw li jekk l-edukazzjoni tkun soppa l-ħaddiema tagħna jkunu soppi wkoll, ġifieri dik ir-realtà. Ġifieri għandna ħafna nies li qegħdin fil-Kamra tal-Kummerċ li tsarna biex jagħtu kontribut. Ovvjament jieħdu benefiċċji wkoll għaliex aħna għandna numru ta' servizzi, ġifieri nimpjegaw 20 ruħ fil-Kamra tal-Kummerċ. Kulħadd għandu l-expertise tiegħu. Ikollna ħafna laqat ma' ħafna entitajiet għaliex il-Kamra hija rispettata ħafna, ġifieri aħna maħniex għaqda politika. Ġifieri mhux dak il-partit qalek mela aħna ngħidu. Ġieli kellkom affiljazzjonijiet politiċi? Laqas qatt. Le. Ġifieri dik waħda mill-litos tal-Kamra tal-Kummerċ li tkun apolitical għaliex inti bħala negozjant ma tistax tkun partiġan, tkun oġġettiv. U raġuni hija sempliċi, inti meta qiegħed fil-politika il-tragward li jmiss hija l-elezzjoni li jmiss, ġifieri għandek horizon ta' massimu 5 snin. Meta int fil-business tipprova tikkrea legat xi ħaġa li ħadħalli warajk għalu lilek u lilek, eċetera. Mela inti mhux ma tistax tkun short-sighted fir-raġunament tiegħek, tittara iktar fit-tul. U għalhekk huwa importanti li l-politiku jingaġġa f'diskussjoni ma' rappreżentanti tan-negozju, għaliex il-perspettiva ta' minnu fin-negozju ħafna drabi tkun itwal iktar wiesa, inqas populista, u tkun tista' tagħti kontribut meta tkun fil-Kamra tal-Kummerċ fuq dan livell. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Mela qabel ma nagħdu l-parti li biss kemm forsi tista' tina raspjega speċjal l-irwol intilek mal-Kamra tal-Kummerċ tgħidli 20 sena u mbagħad ilek fuq il-board. Ili membru tal-Kamra. Sewwa. Madwar 20 sena naħseb aħna l-fabrika ilha 25 sena u mal-ewwel ftit snin ma ftakarx eżatt id-data konna seħibna, probabbilment konna seħibna mal-FOI dak iż-żmien. Ġifieri eventwalment meta sar il-merger mbagħad awtomatikament tħallna fil-Kamra tal-Kummerċ għax għandna industrija ġifieri konna nkunu fl-FOI. U li dawn l-aħħar sa kważi 7 snin fil-Kunsill tal-Kamra tal-Kummerċ ġifieri kull sentej ikun hemm elezzjoni jiġi elett il-Kunsill u jiena ġejt elett tal-ewwel darba kważi 7 snin ilu saċċament f'Marzu jkunu dal-elezzjoni. Ġifieri għamilt dan huwa ir-raba' term tiegħi fil-Kunsill fil-fatt. L-ewwel term kont fil-Kunsill, mbagħad kont fil-Board of Management, ikunu 6 mill-Kunsill, u mbagħad għamilt sentej oħra bħala deputat President, meta l-President kien David Xwireb, is-sentej li għaddew, u Marzu li għadda ħadd over bħala President. Ġifieri 7 snin kollox. U x'irrikjedi l-rwol ta' President? Ara, l-ewwel nies jirrikjedi ħafna commitment. Għaliex
jekk ma tkunx il-ħin kollu preżenti at least mentalment, jekk mhux fiżikament, jiġru ħafna affarijiet għax għandek ħafna setturi differenti, għandek il-policies kollha b'xi mod jaffettwaw in-negozju, għandek ħafna membri li kulħadd għandu l-concerns tiegħu u l-prijoritajiet mhux ta' kulħadd huma l-istess għax inti jekk jiġri xi ħaġa fis-settur tiegħek għalek ħad tkun prijorità l ħadd ieħor mhijiex. Jiġifieri trid tkun mentalment preżenti, trid tkun kapaċi tisma' ħafna, għaliex ovvjament inti kollhom qed toqgħod paċ jekk ma tkunx smajt qabel. U ma tistax tkun espert f'kollox, impossibbli. Ġifieri titgħallem ħafna u titgħallem malaj fil-verità. Hija dik l-iktar element diffiċli tal-rwol tiegħek li intom tant tirrepreżentaw industriji differenti li biex ovvjament impossibbli tkun espert fuq l-industrija kollha. Naħseb hemm talent partikolari fej wieħed jidħol fir-rwol fej irid jirċievi ħafna informazzjoni minn oqsma differenti. U speċi naħseb l-skill tiegħek hija li jirnexxilek tarbel dawn l-informazzjoni kollha. Importanti li tkun oġġettiv kemm tista' meta tisma' għaliex kulħadd ikollu l-bias tiegħu ġej mill-fatt li ġej minn settur partikolari. U inti trid dejjem tipprova tigwida l-kull settur biex dak is-settur jirnexxi, però l-komplement tal-ekonomija tirnexxi wkoll, jiġifieri ġieli jkollok pożizzjonijiet li forsi jkunu konfliġġenti bejn setturi differenti u x-xogħol tal-Kamra tal-Kummerċ huwa li proprju tgħin il dawn is-setturi jaraw il-perspettiva ta' xulxin u nħorġu f'pożizzjoni li tkun fl-interess nazzjonali wkoll mhux biss fl-interess ta' settur partikolari jew individwu partikolari, eċċetera. Jiġifieri dan huwa parti importanti mix-xogħol li tagħmel il-Kamra tal-Kummerċ anke biex il-proposti tagħna jkunu solidi, jkunu jagħmlu sens fil-qafas sħiħ tal-pajjiż, mhux f'dak il-mument għal dik iċ-ċirkostanza biss. U għal nies li mhumiex qegħdin fil-kummerċ, nies li mhumiex negozjanti, nies li huma forsi jinnaf impjegati, irtirati, tfal, eċetera. Għalfejn huwa importanti x-xogħol li tagħmel il-Kamra? Ara, il-kummerċ imiss il-ħajja ta' kulħadd. Jiġifieri il-proċess li bih nikkreaw il-ġid fil-pajjiż huwa fin-negozju. Issa, kulħadd qed imiss man-negozju, min għax għandu negozju tiegħu, min għax huwa impjegat ta' negozju, min għax qed jixtri mingħand negozju. Ġifieri in-negozju jmiss miegħu kulħadd, jien għalhekk meta kultant ikun hemm ċertu diskors fil-pubbliku li jkun qisu qed jipprova jgħid għax in-negozju kontra l-ħaddiem, eċċetera. Dak it-tip ta' diskors ma tantx jagħmel sens għax fil-verità in-negozji magħmulin minn nies kollha li qed imissu magħhom mhux biss mis-sidin, sewa jekk ma jkunx hemm relazzjoni tajba bejn is-sidin tan-negozju u l-impjegati, l-affarijiet ma jimxux sewwa. Issa allura id-deċiżjonijiet li jittieħdu u ħafna minnhom ikunu gwidati minn riċerka li nagħmlu mill-policies li nadottaw, mid-dokumenti li noħorġu, eċċetera, nikkontribwixxu kontinwament f'kull livell, pereżempju aħna membri wkoll rappreżentati fl-MCESD. Il-Malta Council for Economic and Social Development. Jiġifieri dawn huma kollha foqra fejn jsiru diskussjonijiet li ma jkunux biss fuq in-negozju, jkunu wkoll fuq aspetti soċjali tal-pajjiż. So in-negozju qed jaffettwa lil kulħadd fil-verità. U meta jkollna policies li jkunu serji, aħna jkollna reazzjoni mhux biss minn minnu fin-negozju, jkollna reazzjoni mill-popolazzjoni ġenerali. Fil-fatt, aħna meta jkollna statement u rridu nagħmlu statement b'saħħtu ġerment noħorġuh fil-press. Jaqrah kulħadd mhux in-negozjanti biss, ikollna reazzjoni minn kulħadd. U reċentament speċjalment f'daw l-aħħar sentej fejn konna daqsxejn iktar viżibbli ħanajtek anki fil-medja. Kenna ħafna nies li mhumiex neċessarjament negozjanti, huma professjonisti, edukaturi, xjentisti li ħassew li kellhom jsegwu ħafna iktar dak li qed tgħid il-Kamra tal-Kummerċ u anki jagħtu kontribut tagħhom. Pereżempju min ikun speċjalizzat f'xi ħaġa, espert f'xi ħaġa fuq ċertu komitati tematiċi li għandna li apparti milli jkollna nies li huma fil-business, ikollna wkoll nies li huma eżempju esperti fl-edukazzjoni li jkunu fuq dawn il-komitati. Allura il-pożizzjonijiet li noħorġu bihom, id-dokumenti li noħorġu bihom, ikollhom ċerta weight u ħadd jagħti kasom għaliex ikunu studjati, riċerkati, aħna nieħdu pjaċir li nengagejaw anki ma' esperti, mhux biss ma' nies li huma purament negozjanti. U xaġa, fil-fatt hija xi ħaġa li hija evidenti ħafna dan li qed tgħid li intom ir-riċerkati sew, insib l-istqarrijiet tagħkom huma sobri ħafna, huma oġġettivi ħafna, u kif qed tgħid int, pereżempju anke tkellimtu fuq il-policy tal-marwana, u l-mod li tingaġġaw miegħu tinħass li m'hemmx din il-bixra partiġjana. Assolutament vera m'hemmx. Anzi hemm isu speċ ta'
kważi intom tippruvaw tiddistillaw, biex dak li kont qed tiddeskrivi int li tippruvaw taqbdu l-informazzjoni kollha li hemm qed iddur u ovvjament il-biases ta' kulħadd u mbagħad tagħduhom mingħajr bil biex Għanna ħafna twieqi miftuħin ukoll fuq barra l-pajjiż. Jiġifieri pereżempju jiena bħala President, ħafna mill-ħin tiegħi jkun ukoll meħud flaqat ma' ambaxxaturi minn pajjiżi diversi. Sewa. Bħala entità, bħala Kamra tal-Kummerċ, rappreżentati fuq Business Europe, per eżempju, li hija l-ikbar assoċjazzjoni ta' industrialisti fl-Ewropa, rappreżentati fuq Eurochamber li hija l-ikbar assoċjazzjoni ta' servizzi u kummerċ fl-Ewropa. U minn hemmhekk nieħdu ħafna informazzjoni ta' xi jiġri fuq livell Ewropew li teduka wkoll il-pożizzjonijiet li nieħdu lokalment. Kemm jista' jkun ma nkunux inward looking imma nkunu nafu x'qed jiġri fid-dinja kollha. Kif qegħdin fuq it-tema ta' industriji barranin jew azzjendi barranin, Rachel għattiet li numru ta' riċerki minnaħa ta'kom, numru ta' stħarrijiet, eccetera, u fostom speċa waħda mill-aktar temi prevalenti u forsi temi li interessawni, għaxġili anka tħaddidna fuq dal-podcast, kienet il-tema tal-FDI, Foreign Direct Investment, sewa. Speċ ta' jisu fil-qafas tal-affarijiet li tħaddidtu dwarhom intom u speċ ta' nasab li anka forse ħajkun naqra l-qafas tal-bicċa li jmiss tal-kapitlu li jmiss, insomma, huwa dan ir-rapport tal-Ernst & Young tal-2021 għalija? Da di riċerka li għamlu kull sella Ernst & Young, għamlu konferenza f'Ottubru, ġifieri aħna ġermenti kull msinnin nkunu partners fija din. Ernst & Young huwa wkoll wieħed mill-sponsors tal-Kamra tal-Kummerċ, ġifieri għandna relazzjoni. Għal-minn Ernst & Young hija bażikament azienda li tipprovdi servizzi professjonali għal. Hija waħda mill-Big Four, so aħna jdulhom Big Four li jkunu servizzi ta' accounting, ta' advisory, ta' taxxa, da tip ta' servizzi ġifieri. Għandna numru ta' entitajiet li huma ta' dat tip u li huma anke sponsors tal-Kamra tal-Kummerċ. Sewa. Qabel ma naslu għal-parti li tista' tina spjega ħafifa ta' x'inhu FDI, Foreign Direct Investment. FDI huwa meta xi ħadd barrani, investitur barrani, jażel li jinvesti f'pajjiż meta għandu l-għażla li jinvesti fid-dinja kollha tista' tgħid. Jiġifieri inti bħala investitur l-għażla tagħmilha għabbażi ta' kemm temmen li l-investiment tiegħek jista' jkun suċċess f'pajjiż partikolari. Issa ovvjament hemm numru ta' fatturi li wieħed jikkonsidra meta jkun qed jagħmel li l-għażla, jiena n-negozju tiegħi fejn ħankabru fejn se nieħdu. Waħda minnhom hija kemm ikun kbir is-suq ta' dak il-pajjiż li fil-każ ta' Malta mhix xi ħaġa li timmili ta' favorina ovvjament għax aħna suq żgħir ħafna ġifieri ħadd ma jiġi jinvesti f'Malta minħabba l-qis tas-suq Malti ċertament. Għandek imma elementi oħra, per eżempju, il-kwalità tan-nies ta' dak il-pajjiż, il-kwalità tal-ħaddiema. Ġifieri, waħda mill-affarijiet li kienet tiġbed FDI sostanzjali lejn Malta fil-pajjiż kienet fil-fatt il-work ethic tal-Maltin. Ġifieri jiena meta l-fabrika tagħna bdiet hawnhekk 25 sen ilu, waħda mill-affarijiet li l-investituri barranin kienu jfaħru kienet il-work ethic tan-nies tagħna, ta' nies bħalek dak iż-żmien li kienu jaħdmu magħna. So, ġifieri. Mhux jiena eżatt, kważi. Ġifieri kienet xi ħaġa li kienet selling point għalina. Lin-nies tagħna kienu dedikati. Il-fatt, pereżempju, li n-nies tagħna kienu kollha jitkellmu bl-Ingliż anke dawk li ma kellhomx il-livell ta' skola għolja. Dak iż-żmien kien vantaġġ relattiv ma' pajjiżi oħra fl-Ewropa, partikolarment fl-Ewropa tal-Lvant. Illum dawn talmuh l-Ingliż u jiskellmuh u jikbu aħjar minna, ġifieri dik waħda mill-pjagi nista' ngħid tal-pajjiż li l-livell tal-lingwa Ingliża naqas ma' żmien. Għandek fatturi oħra, pereżempju l-infrastruttura li għandek, il-portijiet, il-loġistika. Kemm għandek nies li huma kompetenti f'oqsma speċjalizzati, kemm għandek nies li kapaċi jagħmlu riċerka biex inti l-prodott tiegħek dejjem isir aktar innovattiv. U hemmhekk naqdu mal-kwistjoni ta' l-edukazzjoni fix-xjenza li again ma' żmien pjuttost iddeterjorajna hawnhekk. Jiġifieri kien hemm punt fejn konna fuq it-triq tajba. Għaliex kollox huwa relattiv, jiġifieri inti tittara, anke jekk inti tagħmel progress, jekk ħadd ieħor jagħmel progress ħafna iktar minnek, inti taqta' lura b'mod relattiv. Jiġifieri l-attractiveness ta' Malta għall-investiment reċentement, skonda survey li għamlu Ernst & Young, naqset primarjament
minħabba diversi fatturi. Wieħed minnhom kien grey listing, per eżempju, ġivinti meta tinvesti. Qabel ma naslu għal problemi x'numa. Tista' tispjega forsi għalfej l-FDI huwa daqshekk importanti għal pajjiż? Importanti għaliex inti meta għandek investitur barrani li jitfa' kapital fil-pajjiż jinvesti, mela ħajġib prodott. Ħafna drabi dak il-prodott ħajġi esportat, mela ħajġenera tul għal-pajjiż, ħajimpjega n-nies fli jkun qed jagħmel. Da kollu jgħin biex inti tkabbar l-ekonomija tiegħek u l-iktar ħaġa importanti li nara jiena fl-FDI f'pajjiż żgħir bħal tagħna qed iġiblek idejat u standards minn barra l-pajjiż mela qed tgħinek biex tolli anke l-livell tal-industrija tiegħek. Jiġifieri kull pajjiż li jkun qed jiżviluppa waħda mill-aspirazzjoni prinċipali tiegħu tkun kemm kapaċi jattira FDI. U meta Ernst & Young jagħmlu da survey kull sena, ir-relevanza tiegħu hija proprju għaliex min jirrispondi da survey huwa min hu FDI Malta, ġifieri investituri barranin fil-pajjiż. Mela dawn jkunu oġġettivi, dawn mhux ikunu partiġani, m'għandhomx interessi jew assoċjazzjonijiet oħra lokali, għandhom in-negozju tagħhom. U għandhom tieqa kbira fuq x'qed jiġri barra mill-pajjiż, għax daw tipikament ikunu esportaturi, ikunu players fis-suq internazzjonali, ħafna drabi jkollhom fabbriki oħra jew investimenti oħra f'kasta ma jkunux fabbriki x'għandek FDI fis-servizzi wkoll. Sewa ikollhom investimenti oħra f'pajjiżi oħra mela jkunu f'pożizzjoni li jqablu. U mela biex naslu mal-ewwel għal da sondaġġ u dan ir-rapport biex ta' kif qed tgħid int irriċerkajt ftit il-sondaġġ sar ma' 110 kumpaniji barranin u sondaġġ xjentifiku u bażikament staqsejhom kemm hija attraenti Malta għall-investiment. Fid-daħla rapport jgħidek fil-fatt, for the first time since we have been conducting our survey li jsir 17-il sena, a significant part of the investors interviewed are telling us that Malta is currently unattractive for foreign direct investment. This might not be easy to digest as we are accustomed to better results. This outcome is not necessarily only due to the grey listing, but it certainly played a big part. It would be foolish to bury our heads in the sand and not act immediately. X'tagħmel il-Kamra tal-Kummerċ minn stqarrija bħal dik? Ovvjament aħna dan huwa survey li naqrah fid-dettall u nippruvaw nifhmu eżatt x'qed jgħid, ħafna drabi jkun jirrifletti s-sentimenti tagħna wkoll għax ħafna minn dawn l-FDIs mhux kollha huma membri tagħna, ġifieri nitkellmu magħhom kontinwament, is-survey qed nagħmluh kuljum bħala Kamra tal-Kummerċ għax inkollu nitkellmu magħhom. U l-issues li kunu qed iqajmu kunu qed narawhom aħna wkoll ġifieri jkun qed f'da survey. L-issue ta' grey listing affettwat ħafna sentiment f'dan is-survey partikolari, però mhix l-unika waħda. Jiġifieri kien hemm elementi oħra partikolarment relatati mal-labor force, jiġifieri mal-ħaddiema. Ilna numru ta' snin li f'dan is-survey dejjem joħroġ li waħda mill-problemi prinċipali hija in-nuqqas ta' ħiliet. U di kif kont qed nispjega qabel, hija waħda minn dawk l-affarijiet li tatratta l-FDI. Mela inti jekk għandek kumpaniji li jixtiequ jikbru Malta, però ma jistgħux għax mhux qed isibu n-nies fis-suq lokali. Dawn mhux ħajdulek li l-pajjiż huwa attrajenti għall-investiment barrani. U naqra dil-perċezzjoni tiegħi wkoll li ħafna minn daw l-FDIs li qarribhom lejn xtutna huwa ġeneralment speċi daw l-inizjattivi fiskali, da tax rebate, il-proklività anke tal-pajjiż kif qal Charles Kassar li speċi nidħlu għal swieq li huma forsi ftit ambigwi bħal gaming u nirregolarizzaw u speċi dan qiegħed influss. Kont narja li daw kienu l-iktar affarijiet li jiġbdu da xorta ta' investiment. Pajjiżi żgħar li m'għandhomx suq lokali kbir, dejjem iridu jikkompensaw għalih b'vantaġġi oħra. Issa, vantaġġ minnhom jista' jkun il-kwalità tal-labor force. Vantaġġ ieħor huwa l-ambjent regolatorju. Vantaġġ ieħor jista' jkun il-framework ta' tassazzjoni. Jiġifieri Malta kellha framework ta' tassazzjoni attrajenti li attira ħafna FDI. Però biex inkunu ċari jiena meta 25 sen ilu bdiet il-fabrika li mexxijin, kien hawn tax holiday dak iż-żmien, jiġifieri tagħmel 10 snin ma tħallas taxxa xejn. Meta għaddew dawk l-10 snin u bdejna nħallsu ftit taxxa, xorta u bajna. U taxxa li bdejtu tħallsu ma fil-każ tal-kumpanija, kontu tgawdu xorta mir-rebate? Ma xorta wara li tgawdu mir-rebate, xorta at the end of the day, xi ħaġa taxxa se tħallas.
illum qegħdin f'sitwazzjoni fejn qed naraw move fid-dinja, ġifieri pajjiżi kollha tista' tgħid kważi qablu li jkun hemm tassazzjoni ta' 15% across the board għal dawk il-kumpaniji kollha s'issa li għandhom turnover ta' iktar minn 750 miljun fis-sena. 750 miljun. Tajjeb. Issa, li jfisser dan huwa li anka jekk inti tagħżel li tintaxxhom inqas, jridu jħallsu l-kumplament tal-15% fil-pajjiż fejn hemm ix-shareholding tagħhom. Ma jaqblekx tagħmel hekk għax daw xorta 15% ħajħallsu fuq li qed jiġġeneraw might as well. Kemm hawn kumpaniji Malta li jiġġeneraw 750 miljun? M'hawnx ħafna, però hawn biżejjed u jimpjegaw biżejjed nies biex tkun ta' concern din ħaġa. Sa, il-Kamra ta' Kummerċ inkwetata fuq dal-iżvilupp? Għillek, mhux inkwetata, però tħoss l-importanti iktar minn qatt qabel li nħarsu lejn fatturi oħra li jagħmluna attrajenti u ninvestu fihom. Jiġifieri ma nistgħux nibqgħu nistrieħu biss fuq il-fatt li aħna r-rata ta' tassazzjoni tagħna hija inqas minn ta' xi pajjiżi oħra x'hemm pajjiżi li għandhom li kellhom skemi ta' tassazzjoni li huma attrajenti daqstana u iktar ta' ġifieri ma konniex waħedna f'din Dal-għodu rajt bar chart u kien hemm il-Cayman Islands li kienet bil-minus it-taxxa. Jista' jkun. Jista' jkun. Kif taħdem din ħaġa? Ifhem, inti jista' jkun li jkollok mod kif tirrifondi, pereżempju iċ-Ċina meta tesporta, inti tieħu persentaġġ lura fuq il-valur tal-li tesporta. Tinċentivak biex toħroġ l-affarijiet mill-pajjiż. Tinċentivak biex toħroġ l-affarijiet mill-pajjiż. Allura inti mbagħad tista' tikkompeti bi prezz ħafna iktar għax fil-verità tista' toħroġ xi ħaġa below cost għax ħadd tieħu lura ir-refund meta tesporta. Il-tassazzjoni hija għodda fidejn il-gvernijiet, so it's a policy tool biex tinkoraġġixxi xogħol, investiment, eċetera. Però ma nistgħux nistrieħu fuqha biss going forward, ġifieri l-iktar ħaġa importanti. U partikolarment għax qed isir dal-iżvilupp. Qed isir dal-iżvilupp. Politiku internazzjonali u aħna żar wisq biex nirreżistuh dal-iżvilupp, ġifieri m'għandux nilludu ruħna ngħidulhom le nagħmlu fattina. Mhux possibbli. U taħseb li hemm il-possibilità li din il-politika tiġi estiża għal kumpaniji li huma iżgħar? Ara, l-intenzjoni primarja tal-pajjiżi l-kbar li kienu ovvjament li bdew jimbuttaw din ir-riforma kienet li jintaxxaw dawn il-kumpaniji kbar ħafna li ħafna mill-attività tagħhom illum hija ta' natura diġitali, ġifieri qed nitkellmu fuq l-Amazon sewwa u l-Facebook u dawn il-kumpaniji. Fil-verità imma meta tpoġġi threshold ta' 750 miljun jinqabdu wkoll ċertu multinationals li huma fil-manifattura pereżempju li għandhom anki preżenza Malta xi wħud minnhom. Jinqabdu pereżempju ċertu gaming companies ta' ċertu qies li għandhom preżenza Malta. Huma jkunu jiġġeneraw 750 miljun gross jew fit-territorju? Le, 750 miljun bħala grupp. Bħala grupp. Jiġifieri jkollok numru ta' kumpaniji li jinqabdu biha din. Fil-intenzjoni sissa jidher li hija dawk. Però ovvjament mill-esperjenza tagħna fi żvilupp ta' politika fuq kull ħaġa oħra tibda bil-kbar u naqra tibda nieżla. Ġifieri il-prinċipju jibqa' xorta li inti ma tistax tibqa' tistrih fuq it-tassazzjoni biss jew fuq it-tassazzjoni primarjament biex tkun attrajenti għall-investiment barrani. Ġifieri għandna ngħidu li il-grey listing ovvjament kellha rwol u forsi anke nistgħu nitħattu dwar dwar il-Kamra tal-Kummerċ x'tagħmel mis-sitwazzjoni tal-grey listing u x'inhu l-konklużjoni tagħha dwar x'wassal għall-grey listing, hemm il-potenzjal li noħorġu mill-grey listing. Ara. Sa minn meta l-EMS ġiet stabbilita, lan kien wieħed li l-enerġija fid-dar tiegħek tiġi ġestita bl-akbar effiċjenza possibbli permezz ta' pannelli solari, solar water heaters u firxa ta' prodotti oħrajn li jistgħu jifrankawlek sal-1,200 fis-sena. EMS, energy from out of this world. Il-potenzjal li noħorġu minn grey listing dejjem hemm qiegħed. Ejja niftakru li qabel il-grey listing mill-FATF għaddejna tajjeb mit-test tal-Manival. Issa, il-Manival jittestja jekk inti fuq il-karta għandek xi liġijiet kollha li għandek bżonn ikollok. U Malta liġijiet għandna.
L-FATF imur passoltre u jgħid imma qed timplementom b'effikaċja dawk u forsi hemmhekk fejn telaw 3 question marks minn numru kbir ta' affarijiet kien hemm 3 question marks. U dawk it-3 question marks qed isir xogħol fuqhom. U jekk nagħmlu xogħol li hemm bżonn isir, ninqalgħu eħe minn din lista u fil-mument li ninqalgħu inkunu aħjar minn pajjiżi oħra li qatt ma kienu fuqha biex niftehmu. So, Għaliex inti mbagħad jiġifieri you have a certificate, a clean bill of health, lajt minn fuqha. Però il-proċess li tinqala minna, l-affarijiet li hemm bżonn isiru, kull min qed jaħdem fis-servizzi finanzjarji, fil-banek, f'awtoritajiet bħal FIAU pereżempju, fit-taxxa, jaf kemm hu proċess laborjuż, kemm qed wieħed irid jimpenja ruħu ħafna iktar biex jipprovdi dik l-assikurazzjoni li jismaħna liġijiet tagħna fil-fatt nimplementawhom so. U mill-affarijiet li qed tisimgħu intom dal-istress burokratiku li ħolqot is-sitwazzjoni. Kemm qed jitfa' pis fuq l-azzjendi li tirrappreżentaw. It is a cost għaliex inti kultant ikollok request li jkunu sproporzjonati anka għal qis ta' transazzjonijiet li jkollok. Jiġifieri tiġi f'sitwazzjonijiet li pereżempju tibgħat pagament supplier barra minna ġurisdizzjoni bħal Ċina pereżempju ħafna kumpaniji jimpurtaw materjali parts miċ-Ċina u l-pagament tiegħek jeħel x'imkien għax jiġi konsidrat from a high risk location. Mbagħad jiġu lura jitolbuk ħafna karti biex tiġġustifika fejn dak il-pagament, eventwalment jivverifikaw, jaddulek il-pagament, però it-transaction costs tiegħek ikunu ħafna ola milli kieku ma kellekx tgħaddi minn dak il-proċess. U apparti minn hekk, is-supplier tiegħek idum iktar biex jirċev il-pagament, jiġifieri mhijiex sitwazzjoni. Anke stress fuq ir-relazzjoni mas-supplier tiegħek jiena. Stress u imbarazzanti wkoll, biex tispjega li raġuni għalfejn il-pagament dam ma wasal huwa li. U partikolarment nimmaġina dawk ikunu suppliers pjuttost kbar, għażla ma min jaħdmu jkollhom. Ovvjament aħna dejjem iż-żgħar inkunu fit-transazzjoni u l-Maltin dejjem iż-żgħar ħankunu, dejjem qed naħdmu ma' swieq li huma kbar minna. U x'inhuma daw it-tlet bnadar ħomor? Għax inta telaw 3 mistoqsijiet. Kien hemm 3 issues, waħda kienet tikkonċerna il-UBOs, l-Ultimate Beneficial Owners. Li niskopru ta' minn huma ħafna tal-business registry. Ta' minn huma ultimately, jiġifieri inti kollok layers saffi ta' kumpaniji, holding companies ta' kumpaniji oħra, eċetera, jiġifieri. U dak huwa eżerċizzju li pjuttost avvanzat. U avvanzati ġviri għedin fi stadji avvanzati biex niskopru ta' minnuma dal-kumpaniji? Stra maġġoranza nafu ta' minnuma dal-kumpaniji. Ġifiri, emmek sar ħafna xogħol minn laħat tal-MBR u għet isir ħafna xogħol. U għahna bħala Kamra tal-Kummerċ għedin nikkooperaw ukoll f'dak ix-xogħol għaliex importanti li min qiegħed fl-industrija li jirreġistra l-kumpaniji, eċetera, għandhom corporate service providers, huma wkoll ikunu aware kemm importanti li jsir due diligence tajjeb u li ma ħnieħdux riski żejda għax finalment jekk ikollok operatur tnejn li ftit li qed jieħdu riski żejda, qegħdin nirriskjaw li dawn jittarnixxjaw reputazzjoni tal-ġurisdizzjoni kollha, ġifieri jagħmlu ħsara lill-industrija kollha. Dak wieħed. U mbagħad it-tnejn l-oħra kienu relatati ma' tax evasion u money laundering. L-issue minnha tal-FATF kienet li kien diffiċli nispjegaw kif aħna għandna industrija ta' servizzi finanzjarji sostanzjali u għandna ħafna investituri barranin li jirreġistraw il-profitti tagħhom Malta u għandna ħafna attività lokali u taxpayers lokali u m'għandniex nies li ġew proċessati fuq tax evasion u money laundering. Kif jista' jkun speċi kull min jiddilja Malta kulħadd jagħmel kollox sew. Kulħadd Anġelu. Dawk huma l-affarijiet li għandlu l-iktar suspett. U x'qed isir biex jitib fuq din tal-aħħar partikolarment li jitresqu nies fuq money laundering serju, eċetera, eċetera. Rajna fil-medja u li bdew jitresqu nies fuqhom dawn l-affarijiet. Hija parti mill-proċess biex wieħed jikkonvinċi li jismaħna li ġiet mhux biss qegħdin hemm imma jiġu implementati. U intom bħala Kamra tal-Kummerċ intom kuntenti bix-xogħol li qed isir minn Diparti tal-Pulizija f'dan ir-rigward? Ifhem aħna m'għandniex insider information tax-xogħol li qed isir mill-Pulizija, ġifieri aħna nkunu nafu
li tressaq xi ħadd meta tirrapport tal-medja. M'għandniex pożizzjoni li ngħidu smaħna kuntenti bix-xogħol li qed isir. Le, u fil-fatt dik M'għandniex mistoqsija dik tiegħi. informazzjoni. Le, ma kontx qed nalludi għall-fatt li għandkom li xi bet phone jew hekk. Telefon aħmar hekk għand gafa, hello. Le, l-mistoqsija hija mill-ħwejjeġ li tafu pubblikament. Li qed nagħmlu progress. Issa jekk aħniex nagħmlu progress b'rata biżejjed biex noħorġu malajr kemm jista' jkun għax hawn qiegħda l-logħba. Jiġifieri sakemm aħna jirnexxina ninqalgħu minn din il-lista fi żmien raġonevoli. Pereżempju Iceland, pajjiżi ħafna l-Unjoni Ewropea kienu fuq din lista u għamlu naqas minn sena dawn u ħarġu. Jekk jirnexxina noħorġu minn din lista malajr, l-impatt tagħha fuq l-ekonomija tagħna ma jkunx wieħed kbir. Imma jekk tibqa' fiha di sena wara l-oħra, anke l-investituri li kollok tiġa fil-pajjiż jibdew jgħidu ma jiena wert nibqgħu. Kif fil-fatt jixet l-ewwel kien hemm il-numri preċiżi ta' kemm speċjalment il-numri ta' kemm jaħsbu li hija attrajenti Malta mela is-sondaġġ isib li 37% biss isibu lil Malta attrajenti fil-waqt li 46% Malta ma tħajjarhomx fil-waqt l-ewwel darba li fil-fatt hija l-ewwel darba nkisbu riżultati daqstant iżjiena. Però fl-istess sondaġġ imbagħad apparti daw ir-riżultati fuq l-attractiveness mod oġġettiv, jiġifieri daw ir-riżultati jridu narawhom bħala inti li qiegħed Malta, kieku kellek tirrakkomanda l-xaħat biex jiġi investi Malta, tirrakkomandah li investi Malta, tirrakkomanda l investi Malta, fl-istess sondaġġ ukoll, il-maġġoranza ta' daw l-istess kumpaniji li ġaqegħdin hawn qalu li l-pjan tagħhom hu li jibqgħu. Jiġifieri min qiegħed hawn u għandu setup jixtieq li jibqgħu, għandu l-ħaddiema tiegħu, għandu setup, forsi jogħġbu l-pajjiż, toġbu l-klima, whatever. Jixtieq jibqgħu. Però oġġettivament, jekk tinqala mis-sentimenti li tiġa jagħtaw, qed jgħidu kieku ġejjin illum. Tasbu għal tgħid tlieta u forsi ma niġux. Imma dik tfisser li investiment ġdid qed jaħsibha darbtejn tlieta. U di qiegħda riflessa fil-numri? Ara, jiena qiegħda fuq il-bord tal-Malt Enterprise. Sawa. Napprovaw ħafna proġetti. Kemm dawk il-proġetti ikunu se jrendu fit-tul, iż-żmien itina parir. Jiġifieri ħafna mill-kumpaniji l-kbar illum li jimpjegaw eluf ta' nies bdew verament bħala kumpaniji żgħar bi ftit nies. Iż-żmien itina parir ta' dawn il-proġetti li qed jiġu fil-fatt. Meta jiġu isibux dak li qed jistennew u jirnexxux. Imma xorta qed jaslu sa xtutna ġifieri xorta għandna numru ta' proġetti li qed jiġu u qed jiġu approvati. U n-numru kif jikkontrasta ma' snin li preċedew. Tqabbelhom ngħidlek għalfejn għax illum it-tip ta' investiment li qed jiġi lejn Malta huwa differenti minn dak li kien jiġu 25 sejn. Ġifieri llum m'għadniex nattiraw fabbriki li dak iż-żmien kienu jiġu hawn minħabba low cost pereżempju. Llum ħafna mill-proġetti qed ikunu pereżempju diġitali. Allura il-comparison diffiċli biex tagħmlu għax qed tara setturi differenti. Il-mod kif joperaw huwa differenti ħafna. Tikolna ħafna startups pereżempju. Li hu ħaġa tajba. Dawn ma tistax tqabbilhom meta fil-passat kumpanija li kienet ġa kbira fl-Ewropa tiftaħ sussidjarja Malta. It's a completely different. Kettle of fish, mhux hekk. Mela qed ngħidu li s-sondaġġ sab li Malta aktar ma jmur aktar qed isir inqas attrajenti u inti qed tgħid li ovvjament il-grey listing kien fattur, il-workforce huwa fattur, u kol hemm parti mis-sondaġġ li jisħaq li fil-passat l-istabilità politika kienet speċa waħda mill-fatturi u trasparenza, eċetera, kien wieħed mill-fatturi li jinċentiva lill-industrija l-azzjendi barranin jiġu fi xtutna, u llum il-ġurnata titqis fost l-inqas ħaġa li speċa tagħmel il-pajjiż attrajenti fil-verità. Iktar mill-istabilità politika politikament il-pajjiż għadu meqju stabbli ħafna, ġifieri m'għandniex problema ta' gvernijiet tilejn u niżlin, eċetera. Hija l-ixu tal-governanza. Sawa. Li jisu bdiet irrejżja concern fl-aħħar snin mod partikolari. U din ixu li aħna bħala Kamra tal-Kummerċ naħduha bis-serjetà ħafna. Aħna f'Diċembru ta' 2019 konna ħriġna rapport, Good Governance Manifesto, fejn għal-enkajna numru kbir ta' proposti li nixtiequ li naraw implementati fejn tidħol governanza tajba u ħankun ċara mhux qed nitkellmu biss fuq livell ta' gvern, imma fuq livell ta' entitajiet, fuq livell ta' kumpaniji, fuq livell anki ta' individu. Ġifieri kultura ta' governanza tajba
hija across the board, il-pajjiż kollu. So, Hija il-kultura ta' kontabilità. Il-fatt li inti dak li għandek dritt għalih tieħdu, però dak li m'għandekx ma tippretendihx. Per eżempju, dak huwa good governance ukoll. kemm tara problema prevalenti fil-kultura Maltija din? Jiena naħseb li maż-żmien saret prevalenti ħafna. U naħseb li anki l-fatt li għandna naraw il-work ethic tagħna tiddeterjora għandha x'taqsam mal-fatt li l-governanza deteriorat ukoll. Allura inti fejn ikollokx governanza tajba, inti titgħallem li isma' imma tirnexxix skont kemm tistinka jew skont kemm int kapaċi, imma skont kemm jirnexxielek tagħmel ċertu assoċjazzjonijiet pereżempju. U dawn huma affarijiet li jimminaw il-governanza tajba. Li hija ħasra x'istan titbgħu daw il-massimi li anke tfal kważi repetu tipo minn ħexa mhux taf lil min taf. Kissru l-mentalità kompletament. Ġifieri jiena ħanajdlek inħares lejn dal-aħħar tlifna żewġ ġentlomi kbar, wieħed minnhom it-tabib Viktor Kalvanja u ftit ġranet qablu kien hemm Albert Fenek, Professur Albert Fenek. Dawn huma role models, nies li huma edukati, kapaċi, għandhom l-esperjenza, però finalment dejjem ifukaw fuq li jagħtu servizz mhux li jsiru sinjuri. Jiġifieri is-set ta' valuri li jkollhom in-nies jiddetermina ħafna il-klima tal-pajjiż u l-mod kif aħna niżviluppaw anki n-negozji tagħna u kif timxi l-qudiem l-ekonomija tagħna. Importanti ħafna l-kultura, l-kultura ta' governanza ta' kontabilità. Li jiena jekk minni mistennija 40 sija xogħol, nagħti 40 sija xogħol. U nagħtihom tajjeb. Alright, missejna ħafna fuq il-biċċa xogħol tax-xogħol. U tkellimt ħafna fuq ħafna insomma naħseb nistgħu nitkellmu ħafna iktar fuq il-biċċa xogħol tal-work ethic Malti. Ġifieri inti tħoss li kien hemm deġenerazzjoni fil-work ethic. Jien inħoss li jista' jkun li kien hemm meta kont impjegat, meta kont fid-dinja tax-xogħol, naħseb kien hemm elementi li kienu jifrustrawni bil-kollegi tiegħi biex ta' kien hemm minn kont ħossu wis servili jew wis jipprova jintoġob u naħseb li dik ġejja minn innaf jew għax konna kolonja jew għax forsi dak iż-żmien meta kont naħdem fil-catering partikolarment ma tantx kien hemm magħżla fejn taħdem allura biex ta' li inti tintoġob minn ta' fuq hekk kienet parti mill-istrateġija biex tissopravvixxi. Inti kif tara din il-ħaġa biex kif tara l-evoluzzjoni tal-attitudni tal-ħaddiem Malti? Ara, dawn mhux offerti tista' tiġġeneralizza fuqhom, jiġifieri inti fil-workforce ikollok kull tip ta' persuna, jkollok minnu vera dedikat, minnu motivat, u jkollok min jiġi qawwihom, kollok minn kollox. Li naħseb li importanti li forsi nagħmlu iktar sforz biex indaħlu fil-mentalità tagħna, li inti l-affarijiet tagħmelhom tajjeb mhux biex tintoġob, imma biex inti tieħu sodisfazzjon. Jiġifieri hija dik li xu ta' pride. U jiena personalment waħda mill-iktar affarijiet li nara niqsin li qed jonqsu li dak li jkun tgħid imma dan ma staħax jagħmel dil-biċċa xogħol. Taf kif mhux qed iħoss li qed jieħu sodisfazzjon ta' xejn mix-xogħol għax finalment ix-xogħol mhux kwestjoni ta' kemm qed titħallas, imma kemm qed tieħu sodisfazzjon minn dak li qed tagħmel. Ġifieri, jiena personalment l-esperjenza tiegħi tal-ħajja hija li tieħu sodisfazzjon ħafna iktar kultant milli tagħmel xi ħaġa li temmen fiha u mhux titħallas tagħha, milli xi ħaġa li titħallas tajjeb imma m'intix konvint ħafna minnha. Naqbel. Taf kif huma dawn il-valuri, dawn il-messaġġi li mhux kollox kemm għandek paga, jew pereżempju fl-għażla ta' karriera, li hemm imma min qed jitħallas l-iktar bħalissa mela ħammur gaming pereżempju, imma fil-verità inti qalbek qiegħda fiha dik l-industrija ħadtik sodisfazzjon. Issa dik il-konsiderazzjoni, naħseb jiena żewġ partijiet li jridu jagħmlu għadi li kemm minnu impjegat jara li jagħmel xogħol li teħskop fil-ħajja lilin mill-benefiċċju monetarju u kemm x'jista' jagħmel min qed jimpjega biex dak li jkun impjegat miegħu ma jħoss li speċa dan huwa xogħol li qed jagħmel biss għax għandu ċertu obbligi finanzjarji. Ekku. Ara, illum l-sfida ta' minn ħaddem hija il-retention ta' nies. Jiġifieri f'suq tax-xogħol li huwa nieqes mir-riżorsi, għandek turnover qawwi ta' nies min irid tibidel il-job, ibidlu.
Ġifieri, illum m'għadhomx jistennew li jkollhom ġobb ieħor in-nies biex jitilqu għax jafu li ħajsibu ġobb ieħor l-għaqda, dik il-mentalità. Mela inti bħala employer importanti ħafna li tikkrea kultura fl-organization tiegħek fejn dak li jkun iħossu vera parti minna li l-ġobb tiegħu jew njah li hu importanti hemmhekk irrelevanti mill-kariga li jokkupa u mill-livell ta' xogħol li jagħmel biex inkunu ċari, ġifieri l-ownership irid ikun fuq kull livell. Anzi jiena ngħid bottom up l-ownership irid ikun biex tirnexxi. Ġifieri l-employer importanti iktar minn qatt qabel illum li jinvesti fiha il-kultura li dak li jkun jieħu sodisfazzjon li jara pereżempju career path ġo kumpanija li jitħallas b'mod ġust li kollok element ta' performance pay sostanzjali għax waħda mill-iktar affarijiet demotivanti huwa li taħdem kemm taħdem titħallas l-istess mela inti x'inċentiv għandek biex timpenja ruħek iktar minn ħadd ieħor, minn kulħadd jaf ma jagħmel xi jitħallas xorta. Jiġifieri din tip ta' kultura teżisti ħafna iktar fis-settur privat milli fis-settur pubbliku wkoll ngħidha. U naħseb is-settur pubbliku hija waħda mill-isfidi li qed isofri s-settur privat. Bis-sens l l-iktar settur li jimpjega nisa u Malta huwa s-settur pubbliku. Fih innifsu dak il-fatt issibu problematiku? Ara, il-problema ta' settur pubbliku kbir hija li settur pubbliku jipprovdi job security li jaf tiġi abbużata. Jiġifieri il-mentalità li this is a job for life. Mentri fis-settur privat, if you don't perform, x'aktarx li mhux ħatibqa' f'dak il-job, sewwa. Fis-settur pubbliku nies jinkwetaw ħafna inqas fuq għadin, ġifieri jiddaħħlu fil-job u jibqgħu hemm għal dejjem. U jkollok sfortunatament ħafna nies li kuntenti li jieħdu ġob mal-gvern li jitħallsu inqas milli jitħallsu fil-privat, bast għandhom dan is-serħan tal-moħħ li qegħdin hemm għal dejjem u li forsi m'għandhomx bżonn jimpenjaw ruhom ħafna għaliex tanto isek qatt ma tista' tidher ikraħ bħalma tidher ikraħ fis-settur privat u ma tieħux promotion or what have you. Issa biex inkunu ċari fis-settur pubbliku għandek ħafna nies li jaħdmu ħafna, ġifieri fost l-iktar nies li jaħdmu li naf daw qegħdin fis-settur pubbliku ma jkunu nies li qed jagħmlu xogħol ta' tlieta minn nies għax hemm tnejn oħra li ma jagħmlu xejn. Huma l-bżulija tagħhom hija konsegwenza tal-asta ħaddieħor. Alright, mela, Ġulija titlobni pawza biex ixallesi, bro, ma bżol pawza biex ixallesi. Sawa, ġifieri, mela, ma nafx rajt xi partit mill-podda ta' tiegħi ma' Marka Milleri. Birajt siltiettiva. Mela, kien hemm punt fejn tħaddidna fuq is-settur pubbliku u kien parteċipi fis-settur pubbliku, kien chairman tal-KNK, chairman tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. U jisħaq li ħafna mill-settur pubbliku speċa hemm wisq nies fih hemm iktar nies milli hemm bżonn, speċa jekk jistgħu jsiru tibdiliet teknoloġiċi fejn ma jkunx hemm bżonn daqshekk intil tal-bniedem żgur, apparti li hemm element qawwi ta' nepotiżmu, eċetera, eċetera. Ma taqbel ma din Jiena personalment nemmen il-teorija li anki f'ħafna elementi tas-settur privat hemm iktar nies milli hemm bżonn jekk nużaw it-teknoloġija aħjar. Nibdaw minn hemm, ġifieri il-livell ta' digitalizzazzjoni tal-proċessi tagħna kemm fis-settur pubbliku u anke fis-settur privat jista' jkun ħafna aħjar. Jekk ninvestu iktar hemmhekk inkunu nistgħu nagħmlu biċċa xogħol aħjar b'inqas nies. Sewwa. Nibdew minn hemm. Però jirrikjedi ċerta investiment, irrikjedi ċertu know-how ukoll għax inti jekk m'għandekx l-skills fil-pajjiż biex timplementa ċerta proġetti ta' digitalizzazzjoni kollu li toqgħod toħlom fuqhom. Sewwa ġifieri nerġgħu naqgħu lura għal nuqqas ta' skills f'ċertu setturi. Però daw l-skills ma jistgħux jiġu importati. U s-settur privat hekk qed jagħmel, jiġifieri llum wieħed minn kull tlieta fis-settur privat huwa foreign national, wieħed minn kull tlieta mhux ammonti żgħar dawn li qed nitkellmu fuqhom. Kemm kbira l-workforce ġilhom dejjem ippruvaw nfittxuha. Skoprejt inti kemm kbira l-workforce il-workforce barranija fi xtutna nafu kemm kbir in-numru. Uffiċjalment jidhirli li xi 70,000 fuqhom. 70,000 fuqhom. Okay. Issa dawk li huma reġistrati biex inkunu ċari. Issa. Fis-suq gris hemm imma stima ta' kemm hemm nies li mhumiex irreġistrati. In-nies li mhumiex reġistrati fis-sens fis-suq barrani x'inhu l-vantaġġ tagħhom għax daw biex jaslu Malta ħafna minnhom mill-nista' nifhem iridu jkollhom l-ewwel kuntratt ta' impjieg,
u mbagħad nagħtalhom viża biex jaħdmu. Hemm proċess li huwa twil u burokratiku ħafna. Sewwa. Allura bad kif wieħed jispiċċa fis-suq mhux reġistrat. Nissimplifikaw dal-proċess sewwa. Però mbagħad inti jkollok min jidħol b'tourist visa pereżempju, jew jiġi bil-katamaran mill-Italja pereżempju. U jkun qed jaħdem mingħajr ma jkun irreġistrat. Di xi ħaġa li aħna nisqu ħafna fuqha li m'għandix tkun u għandu jkun hemm enforzar għal dal-affarijiet. Min-naħa l-oħra għandu jkun hemm proċessi li huma xejn iktar faċli biex wieħed jimporta n-nies minn barra x-xogħol għax il-verità hija li m'għandniex biżejjed sewwa. Imma f'dak ċirkostanzi fejn m'għandniex biżejjed, mela allura is-settur privat jipprova jagħmel minn kollox biex iġebbed ir-riżorsi tiegħu. Skur li ma naffordjawx li jkollok niżejda mal-gvern. Għaliex? Għaliex inti is-settur privat meta jimpjega l xi ħadd qed iħallas minn butu għalih. Mela se joqgħod attent li ma jimpjegax nies superflui kemm jista' jkun. Fis-settur pubbliku il-budget huwa ħafna iktar flessibbli ħanagħmlu hekk. Jiġifieri inti għandek bżonn iktar nies, timpjega aktar nies, u mbagħad naraw kif ħaniġbru l-flus mit-taxxi, eċċetera, biex inħallsu. Jiġifieri il-kost tal-impjegati fis-settur pubbliku qed iħallashom is-settur privat xorta għax it-taxxa mis-settur privat inġabar. Mhux hekk. Jiġifieri U anke l-individwu li mhuwiex azienda fis-sens meta tmur tħallas. Tixtri tħallas il-vet, whatever, qed tħallas taxxa li qed tmur għall-budget tal-gvern. Jiġifieri importanti ħafna li f'dak li hu riżorsi fis-settur pubbliku jekk mhix ħaddiema, jekk huwiex public procurement. Naraw li jkun hemm value for money tajjeb, ma jkollniex niżejda, ma jkollniex infiq bladdoċ, eċetera, li nieħdu l-iktar valur kompetittiv possibbli fuq is-suq. Biex il-taxpayer, jekk huwiex individwu impjegat, sole trader, jew kumpanija, whatever, kulħadd ikun qed jieħu l-valur ta' flusu u il-kost biex topera u tgħix Malta jonqos. La darba ma jkunx hemm. Ma jkunx hemm ħela. Ħela u bżonn ta' infiq bla bżonn. Jekk xi ħadd qed jonfoqhom, xi ħadd ieħor qed iħallashom daw. Mhux hekk. U intom għamiltu f'waħda mill-istqarrijiet tagħkom fil-fatt għadtu li il-gvern qed jimpjega nies li qasbis għandu bżonn. X'taħseb allura hija l-inċentiva għall-gvern biex jimpjegahom lil dawn nies? Hemm ħafna teoriji sewwa. Jiena naħseb li hemm livelli fil-gvern fejn m'hemmx nies biżejjed. Fil-fatt, huma livelli fejn hemm bżonn ċertu kompetenza teknika għaliex rinejdu kollox is-salarji mal-gvern. Id-differenza bej livelli tisfel u livelli ta' fuq mhijiex kbira. Ġifieri jekk tħares lejn is-settur privat, ċertu livell ta' jobs fis-settur privat huma ħażin ħafna iktar milli fis-settur pubbliku. Mela is-settur pubbliku jkollu diffikultà fiċ-ċivil, mhux fl-entitajiet għax l-entitajiet għandhom daqsxejn iktar libertà fuq kif jissettjaw is-salarji. Imma fiċ-ċivil pur hemmhekk għandek salary scales li fil-livelli għolin ma jikkompetux. Mela hemmhekk għandek nuqqas ta' riżorsi mas-settur pubbliku u nuqqas ta' riżorsi f'dak il-livell ukoll iħallas għalih is-settur privat għax dak ifisser livell ta' servizz li ma jipprogressax u ma jiġix improvjat bir-rata li wieħed jixtieq. Ifisser ineffiċenzja għax m'għandekx nies li għandhom partikolarment fejn għandna daw il-nuqqasijiet. Kull fejn, pereżempju aħna narawhom ħafna fil-public procurement u daw in-nuqqasijiet, jiġifieri joħorġu tenders li jkun jidher li minn draftihom m'għandux ċertu expertise tekniku f'dak is-settur. Issa ovvjament meta tkun ma ċivil tkun espert f'kollox again, mela inti trid ċertu pool ta' riżorsi ta' ċertu livell biex tkun tista' is-servizz pubbliku jiffunzjona fuq livell professjonali. Hemmhekk għandek nuqqas. Però mbagħad at the lower levels hemmhekk jiġu impjegati ħafna nies. L-impressjoni tagħna tas-settur mis-settur privat hija li jkunu żejda għaliex għax inti ġieli jkollok impjegat miegħek. Sewwa, jgħidlek sejjer taħsib ġob mal-gvern imma jkollok bżonni wara l-10 frinkun. Jiġifieri daw l-affarijiet iġeluk ti-questionja għax inti jekk tmur taħdem ma' kompetitur fis-settur privat wara l-10 żgur ma tkunx free. Mhux hekk. Le, u jien kelli naqra dell-esperjenza, jien kon naħdem, jien għamilt ħafna xogħlijiet. Wieħed minnhom kien li kon naħdem għamilt ħafna naħdem ma' gvern, kont clerk, fuq xi kuntratt ma nafx kelli xi 18-il sena. U kont bati ħafna. Meta ngħidlek ma nafx għalfejn daħluni għal dal-ġob, ġifieri, kont sirt espert fis-solitaire. U niftakar li kien ġie għalija, mela, għaluli isma' għada fil-għodu fis-7 ħdejk nista' l-musta ħaddejlek il-foreman.
jien hemmhekk u l-ewwel ġurnata tax-xogħol fis-7 naqs kwartijiet hemm u jiena qed nistenna, insomma, u dak iż-żmien ma kellix mobile, imma kelli ħbieb joqogħdu viċin il-x'ismu, insomma. U fis-7 naqs kwart ovvjament ma ħadd, fis-7 ma kien ħadd, fis-7 kwart ma kien ħadd, fis-7 nofs ma kien hemm ħadd. Immur għand ħabib tiegħi Isaac għatlu għatlu ħanġebha waħda l-uffiċċju Facebook qed naħdem għax kellu jgħaddu għalija, ċempit l-uffiċċju. Għatlu isma' kellu jgħaddi għalija t-tali fej, m'għaddax għalija naħseb nesjeni. Le, dak qiegħed id-Dimples qed jieħu drink f'7 filgħodu. Nasal hemmhekk il-foreman ħara mejjed fis-7 ta' filgħodu ġifieri. Għatlu smatlu jien għandi bżonn immur nagħmel l-induction. Sammor, tazzambit fis-7 ta' filgħodu. Jimminix xie tifel tannuna, ma 7 ta' filgħodu naqbad nixrob il-lakrima vitis, ma ħana m'hemm xejn ġurnata sija. So, long story short, għamilna sal-10 hemmhekk, fl-10 tlajt l-uffiċċju l-ġdid, tawni skrivanija, tawni computer, dak ismin kien 486DX2, ma nafx tiftakarhom dawn il-computers, li kien inutli daqs il-foreman, ġifieri. U xej, men, għattajt xi 6 xhur, dak kien lejl nħawi ta' taqal, insomma, da' xhur. U għattajt xi 6 xhur nagħmel naqra soliter fil-għodu, u mbagħad immur il-ġim wara nofsinhar, mbagħad niġi lura, mbagħad kienu qabdu nagħmel xi affarijiet ċuċeski għax kont nitlob l-affarijiet, u mbagħad kont norqod. Kien hemm maħżen u kont norqod. U wara DJ taħdem magħna ġifieri. Wara ġejt naħdem magħkom. No wonder. Min jaf xattilkom fl-intervju hija mela jiena kont clerk mal-gvern, min jaf is-sistemi u hekk nifhem l-administration kif ma konna nagħmlu assolutament. Ma hija ħasra ġifieri jiena ma sax ngħid tisma' illum kum jaħdem mal-gvern u hekk għax mhux il-każ kif qed ngħidu. Imma għana u fil-fatt kien hemm nies li kienu vera frustrati, niftakar li kien hemm. Irti jifrustra ruħu f'ambjent. Kien hemm nies vera arrabjati għall-sitwazzjoni. Aħna dejjem nirrakkomandaw li l-gvern għandu jagħmel eżerċizzju li jsir minn third party mhux mill-gvern stess. Fejn isir assessment ta' streamlining tar-riżorsi kollha għandix bżonnhom u fejn hemm riżorsi li huma żejda jissekondhom is-settur privat. Sondaġġ ieħor interessanti li għamlu l-Ernst & Young rapport insomma li jemmemut ma' sondaġġ kien dan is-sondaġġ fuq iż-żgħażagħ Maltin li aktar ma jmur aktar qed ifittxu li jkollhom ġejjieni lil minn xtutna. Jien nara spex ta' xi ħaġa kważi naturali li partikolarment għax aħna gżira, partikolarment għax issa qegħdin fl-Unjoni Ewropea allura l-opportunitajiet żdiedu li iż-żgħażagħ Maltin ifittxu opportunitajiet diversi barra minn Malta. Ovvjament din iġi problema għax mingħajr dem ġdid is-soċjetà spiex ta' ftistaġna tossifika u eventwalment ħatmur lura. X'tagħmel minn din is-sitwazzjoni l-Kamra tal-Kummerċ? Is-Seamless qed jaħdmu lid-dar, daqshekk napprezzah xogħolhom. L-għażla tal-ħam hija wiesa, il-kwalità hija għolja u r-reqqa li biha jinħadem ix-xogħol impressjonani. Meta qrabu ħbieb jeħtieġu xogħol ta' dan it-tip, jien nibagħtu man Seamless. Ara, hija ħaġa tajba li żgħażagħ jaspiraw li jieħdu esperjenza barra mill-pajjiż għax jiġu lura b'esperjenzi ġodda. Ġifieri jekk tara is-setturi f'Malta li avvanzaw, jekk nieħdu pereżempju l-mediċina, ħafna mill-tobba u konsulenti tagħna għamlu esperjenza barra l-pajjiż, ġew lura jafu iktar milli kienu jafu qabel telqu u llum qed jagħtu servizz fl-isptar tagħna. L-inkwiet ikun jekk dawn jitilqu mhux biex jagħmlu esperjenza u jiġu lura aħjar milli kienu, ma jitilqu ma jiġux lura. Għaliex il-pajjiż ikun investa fl-edukazzjoni tagħhom. Għax Malta nonfqu flus kbar fl-edukazzjoni, ġifieri żgur li l-problema mhix li ma ninvestux biżejjed flus hemmhekk, forsi x'qed isir b'dak li ninvestu minn bih hija d-domanda ma mhux jekk ninvestux biżejjed. Mela ninvestu fl-edukazzjoni taż-żgħażagħ tagħna jitilqu u ma jiġux lura, hekk isir brain drain dan. Jiġifieri aħna bħala Kamra tal-Kummerċ waħda mir-rakkomandazzjonijiet li għamilna f'rapport li ħriġna f'Awwissu li għadda fuq National Workforce Strategy hija propju li għandu jkun hemm inċentivi biex Maltin li jkunu telqu mill-pajjiż u kisbu ċertu kwalifiki u ċertu esperjenza u jistgħu jkunu utli għall-ekonomija tagħna għandhom ikunu mħajrin jiġu lura anki b'inċentivi fiskali. Ġifieri jkollhom numru ta' snin pereżempju fejn ma jħallsux taxxa. U jkunu qed jikkontribwixxu biex l-ekonomija tagħna, l-industriji tagħna, l-kumpaniji tagħna jollu l-livell tagħhom bis-saħħa tal-esperjenza
u knowledge li jkunu kisbu minn esperjenzi barra l-pajjiż. Ġifieri kważi mixtieqa li Mixtieqa li jiġu lura. mixtieqa li jiġu lura, ma hija mixtieqa wkoll li dak li jkun imur ifittex orizzonti ġodda. Iva, hija parti mill-formazzjoni ta' żgħażagħ tagħna u di dejjem kienet jiġifieri anke fi żmien meta kont jien ta' din l-età, ġifieri kien hemm dejjem dil-ħajra fiż-żgħażagħ li jagħmlu esperjenza barra mill-pajjiż. Illum hija faċli aktar minn qatt qabel ovvjament, għaliex għandek il-free movement ġifieri tmur taħdem fl-Ewropa faċilment, għandek fejn timraħ f'dak li karriera, ħadd itgħallem, però idealment tiġi lura u jekk meta kont barra minn Malta kont wieħed minn 400 f'kumpanija partikolari tiġi lura u tibda l-business tiegħek. U jkollok inċentiv biex tiġi lura. Fil-fatt hemm anke parti minn dak is-vantaġġ hemm li hemm it-tendenza li ż-żgħażagħ iktar jinteressom li jsiru intraprendituri milli impjegati. Dina naħseb li hija parti minna hija idea romantika u ħanajdlek għalfejn. Fil-verità, l-esperjenza li tieħu fl-ewwel snin ta' xogħol tiegħek meta tkun taħdem ma' kumpanija serja, diffiċli toħodha jekk tibda waħdek mill-ewwel. Għaliex inti meta jkollok qafas ta' kumpanija serja qed tissapportjak, ma tridx taħli ħin ħanuża dik il-kelma. Fli toqgħod tiġri wara nies biex iħallsuk, tippjega nies biex jenuk, tfittex xogħol ġdid, iżomm il-pipeline mimli kif ngħidu fil-business u tiffoka fuq li inti tibni l-kompetenzi tiegħek fl-area of expertise tiegħek. Issa kulħadd jaħseb li meta tkun self-employed tgħix xi ħajja tal-ħolm. Fil-verità meta tkun self-employed minflok right to disconnect, ikollok duty to be connected all the time. U li jfisser li inti round the clock 24/7 inkollu qed towden fuq 100,000 ħaġa mhux biss fuq dik li l-focus tal-job description tiegħek. Jiġifieri li tkun self-employed mhijiex sabiħa daqskemm tidher minn barra u meta titkellem ma' minnu self-employed jgħidlek. U speċjalment jekk inti tkun self-employed u tirnexxi, ġifieri biex tirnexxi fin-negozju, it's very hard work. Għad jażeb li easy money, ma fil-verità it's very hard work. Issa jekk inti titrawem bħala impjegat u tibni ċertu expertise, meta tilħaq ċertu livell ta' maturità fil-karriera tiegħek, u mbagħad ikun jagħmel sens forsi li tibda business tiegħek għaliex ikollok ċertu esperjenza li fuqha tista' tibni u tkun istudajt anke finanzjarjament għax meta tibda business financially l-ewwel ftit snin toħroġ mhux iddaħħal dik ir-realtà. Jiġifieri naħseb dal-element li kulħadd irid ikun self-employed hemm naqra romantiċiżmu fih fiż-żgħażagħ għaliex ma jirrealizzawx fil-verità kemm hu diffiċli li tkun self-employed u għaliex aħna dejjem nibbuttaw l-idea fil-kultura tagħna li l-startups huma xi ħaġa taż-żgħar. Meta fil-verità jaf ikollok nies li iktar tard fil-ħajja jibdew business. Xorta startup ikun. U dak it-tip ta' startup xorta għandna nissapportjaw. U dak it-tip ta' startup jista' jkun li għandu ċans iktar jirnexxi għax dawn in-nies ikollhom ċertu ammont ta' esperjenza li jkunu kisbu fl-impjeg tagħhom. Jiġifieri jiena mill-parjanati żgħażagħ tkunux maġlin biex tbidlu l-ġobbijiet pereżempju. Jiġifieri naraw tendenza li wieħed jidħol f'job, jagħmel ftit xhur, kompetitur tal-employer tiegħu joffrilu 100 euro iktar, bum, biddel. U liħor joffrilu 100 euro iktar, bum, biddel. Allura, il-knowledge li jibnu jkun dejjem superficiali, għax inti biex tiddeepenja knowledge tiegħek f'settur, tittamel ċertu ammont ta' żmien f'kumpanija. Jien ngħid, jekk inti m'għamilx one step up, it's too early to move. Għaliex il-ċertifikat tiegħek ta' kompetenza professjonali li qed tiżdied huwa meta jirnexxielek tagħmel il-one step up within that organization li tafek. Issa x'in għamilt one step up, mbagħad forsi jagħmel sens li tibda tikkonsidra tibqax f'dik il-kumpanija jew timxi. Jew tara potenzjali tagħmel the next step up f'dik il-kumpanija, imma naħseb hemm wisq din l-ewwel offerta ftit aħjar li tiġini noħodha u nbiddel ix-xogħol. Allura il-know-how jibqa' dejjem superficiali, l-ownership tal-job ma jkunx hemm, allura dik il-motivazzjoni li tkellimna fuqha fil-bidu li inti tagħmel xi ħaġa xi tik sodisfazzjon mhux sempliċiment għax qed titħallas għaliha. Dik ma tkunx hemm u l-kultura tal-postijiet tax-xogħol tkun diffiċli ħafna biex tinbena għax il-kultura finalment tinbena minn nies jekk dawn in-nies inkollu qed jinbidlu. Il-kultura tinbidel il-ħin kollu u ssir kultura tan-moment. Kulħadd diħel u ħireġ. Biex mur lura għalli konna ngħidu l-ewwel, it-tendenza bħalissa ġifieri hija li min joħroġ minn Malta biex jagħmel esperjenza jibqa' barra minn Malta. Dik it-tendenza li qed naraw. Iva.
U hija tendenza li dejjem qed tikber? Ifhem, jider li il-kwalità tal-ħajja Malta mhix qed tħajjarhom jiġu lura. Jiġri pereżempju jekk tara anki l-istess sondaġġ tal-EY fost il-complaints prinċipali huwa l-ambjent. Jiġifieri żgħażagħ huma konċernati fuq l-ambjent forsi ħafna iktar minn dawk li huma ftit ikbar fl-età. U din hija xi ħaġa li jiena naħseb meta ngħidu l-ambjent mhux qed ngħidu biss is-siġar. Qed ngħidu l-estetika tal-pajjiż, qed ngħidu l-ambjent emotiv kważi tal-pajjiż. Jiġifieri inti meta taqra l-gazzetti, x'feeling ituk? Iġeluk tħossok li qed tgħix f'pajjiż li mhix il-qudiem li hemm futur li inti jekk qed trabbi tfal tiegħek hawnhekk għandhom futur, eċetera. U naħseb li bħalissa dejjem minn żmien fejn ma jiġux ħafna minn daw is-sentimenti meta taqra l-gazzetti lokali, pjuttost storja wara l-oħra li tgħid imma din ukoll x'jonqos issa din ukoll u raġunijiet ovvjament huma varji. Però ħafna minnhom ġejjin mit-tessut soċjali tagħna. U ġifieri l-mod jiena nibqa' ngħid il-pajjiż in-nies jagħmluh, ġifieri nistgħu nqogħdu nippuntaw subajna lejn l-awtoritajiet u l-gvernijiet u l-politiċi huma dawk li neleġġu aħna. Jiġifieri jekk aħna rridu politiċi li jkollhom viżjoni iktar fit-tul, aħna rridu neleġġu politiċi li jkollhom viżjoni iktar fit-tul. Imma bħalma tħaddidna l-ewwel il-politiku qed jara dejjem it-tragward li jmiss li ġenerament kull elezzjoni. X'għandu jimmotiva lill-politiku biex ma jibqax iħares? Biex inti taħseb li hawn din il-problema ta' short-sightedness il-problema ta' short-sightedness qiegħda f'kulħadd. Għaliex il-politiku jirrifletti il-popolazzjoni. Qiegħda f'kulħadd f'Malta ġifieri. Mod ġenerali ġifieri sirna ħafna din kultura ta' get rich quick u hekk. Ġifieri short-sightedness kull imkien qiegħed jekk tara pereżempju l-istorja ekonomika tagħna fl-aħħar ftit snin, l-ekonomija tagħna kibret ħafna, però setturi partikolari li kibru, setturi fejn kien faċli li tagħmel ċertu returns malaj. Setturi li bbażati fuq ir-riċerka pereżempju, fejn ir-returns jiġu ħafna iktar bil-mod fejn tinvesti numru ta' snin biex tara riżultat, hemmhekk ftit li xejn għamilna progress. U r-riżultat ta' dan ikun li nies li forsi jistgħu jikkontribwixxu għal setturi bħal riċerka qed ifittxu impjieg f'industri li fej rendu iktar malaj u iktar faċilment. Ara, aħna Malta nipproduċu nies ta' kwalità biex inkunu ċari, ġifieri anke numru ta' PhDs li konna qed jiżdied. Issa id-diffikultà hija li dawn in-nies isibuha diffiċli biex jimpenjaw ruħhom f'riċerka fil-livell li jkunu jixtiequ fil-limitazzjonijiet tal-pajjiż u tal-industrija lokali. Ġifieri aħna pereżempju reċentement firmajna agreement bisħab mal-Ministeru għar-Riċerka u l-Università ta' Malta, il-Kamra tal-Kummerċ, biex jiġu finanzjati postdocs, ġifieri nies li jkollhom tiġà PhD biex jagħmlu proġetti bisħab mal-industrija, proġetti ta' riċerka, imma ta' riċerka mhux li ħadd mur ġo xi paper jew ħadd tibqa' fuq xi xkaffa, imma ta' riċerka li ħadd tiġi kommerċjalizzata biex hemmhekk il-valur ta' riċerka jkun jista' jibbenefika minnu l-pajjiż fit-tul. Ovvjament, inna snin din biex wasalna sa' il-Kamra tal-Kummerċ ilha madwar 6 snin. Jiena kont personalment involuta f'din l-inizjattiva minn bidu ma tabdiet. Ilha madwar 6 snin inħampru fuq l-importanza li r-riċerka ssir bisħab bej l-akademiku u l-industrija biex tkun riċerka li tista' tikkontribwixxi għal niċeċ ekonomiċi ġodda fil-futur. Mhux faċli għaliex l-akademiku ġej minn kultura partikolari, fl-industrija għandna kultura differenti, time means money, tippubblika xi dettal ta' riċerka xi kuppja li ħaddieħor, l-IP ta' minnu, etc. Daw il-konsiderazzjonijiet kollha aħna qed nittamaw li b'dan l-agreement li firmajna nkun nistgħu nindirizzawhom b'mod li forsi nibdow proċess għax ir-riċerka hija din. Inti l-ewwel biċċa riċerka li tagħmel tkun diffiċli għaliex għandek ħafna riski fuq ħaġa waħda. Meta inti jkollok multiple research projects, ir-riskju mbagħad jibda jitferrex fuq ħafna proġetti, mela minn għandu 10 proġetti għaddejjin. Dak jiflahom għax wieħed tnejn minn dawk l-10 ħajrnexxu. Hekk għandek wieħed biss, ir-riskju jkun konċentrat fuq proġetti biss. Jiġifieri il-kultura ta' riċerka sakemm tibda hija diffiċli, imma meta mbagħad tibda u tibda tagħti riżultati hija kif ngħidu self-procreating imbagħad. U flim oqsma jsiru dawn il-riċerka. Ir-riċerka tista' ssir fl-oqsma kollha. L-importanti hija li min jażel li jagħmel ir-riċerka jipprova jagħmel riċerka f'areas fejn Malta għandna bażi fuq x'nibnu.
jiġifieri fejn għandna industri li għandhom tiġa sieq. Fejn għandna kumpaniji li għandhom tiġa biċċa suq. Mbagħad apparti mill-proċess ta' riċerka, iċ-challenge l-oħra li hija kbira u naħseb li ftit nitkellmu dwarha huwa kif titranslate ja kunċett li jkun għadha bħala proof of concept minn ġo laboratorju jew sar l-università minn xi fakultà, eċċetera. Saru testijiet fuq di taħdem, il-proof of concept sar, dak l-istadju ta' riċerka lest. Biex dak you upscale it biex isir xi ħaġa kummerċjali li tista' ssir ġo fabbrika jew ġo IT company li tista' tkun kummerċjalizzata, eċetera. Mek għandek proċess li huwa challenging kważi iktar mir-riċerka oriġinali, ma tantx nitkellmu fuq għadin u ma tantx forsi nirrispettaw dan il-proċess ta' applikazzjoni ta' riċerka mbagħad għall-innovazzjoni, imma hemmhekk fejn għandna ħafna inqas ħiliet milli għandna fir-riċerka pura. U jiena naħseb li parti mir-raġuni hija il-mod kif nagħmlu s-sistema edukattiva tagħna hija immirata biex min ikun kapaċi jassorbi in-knowledge u jirriproduċih f'kuntest partikolari, din ikun kapaċi jagħmilha. Imma l-applikazzjoni mbagħad ta' dak il-knowledge għal xi ħaġa li kollha lat kummerċjali fejn inti trid taħseb pereżempju fuq kemm tiswik li tkun vijabbli fuq il-time frames għax għandek tellieqa mal-kompetituri kollha mhux lokali qed tesporta suq internazzjonali. Dak it-tip ta' sfidi ma sibx li nkunu preparati għalihom għaliex il-mod kif nedukaw ma tantx għandu bażi kreattiva, ma tantx għandu huwa pjuttost kollox preskritt. Allura dak it-tip ta' challenges ta' applikazzjoni jisibu ħafna inqas nies li jkunu kapaċi jidħlu għalihom. U għandek l-element mbagħad intraprenditorjali li aħna bħala Kamra tal-Kummerċ nħossu li huwa importanti ħafna li jkun mhux biss fil-businessman, imma kif min qed jipprova jikkrea xi ħaġa minnu xjentist, min huwa professjonist ikun fiex ikun. Biex inti tikkrea l-valur, irid ikollok element intraprenditorjali li wkoll huwa nieqes fis-sistema edukattiva tagħna. U x'taħseb li inti isek li tipponta leh qisu li hemm ħolqa nieqsa fil-katina, għandek l-akademiku fuq naħa, għandek min irid jagħmel il-kummerċ fuq naħa l-oħra, u mbagħad qisu hemm ħtieġa ta' pont bejn it-tnejn. Issa dan il-pont intom taħsbu li għandu jkun li insawru aktar nies li huma kapaċi joffru dan is-servizz biex idea mill-akademja titrasferixxi ruħha d-dinja tas-suq. Għandna jkollna iktar nies li għandhom ħiliet varji multi-skilled, ġifieri jekk tara l-pajjiżi li qed jirnexxilhom ikunu suċċess li jittraduċu il-riċerka pura għal xi ħaġa applikata li tinbih fuq is-suq, daw qed jinvestu ħafna f'nies li jkollhom pereżempju psikoloġija u xjenza, inġinerija u ekonomija li qed jaħdmu flimkien. Mhux dawk il-professjonijiet tradizzjonali fejn wieħed huwa fukat fuq ħaġa waħda biss. Aħna sfortunatament għadna fl-istadju tal-avukat, l-accountant, il-perit, it-tabib. Daw silos. Daw is-silos. U dil-mentalità tas-silos qiegħda anki ġifieri fil-kumpaniji waħda mill-affarijiet li bħala Kamra tal-Kummerċ nippruvaw nindirizzaw kemm jista' jkun li l-kumpaniji jkollaboraw flimkien anke jekk ikunu kompetituri. Partikolarment meta niġu biex nesportaw, jiġifieri aħna waħda mill-affarijiet li bħala Kamra tal-Kummerċ inħossu li rridu nippromovu hija li given kemm żgħir is-suq lokali, importanti ħafna li biex business jikber business joħroġ barra mill-pajjiż. Jiġifieri it-tip ta' kompetizzjoni li għandna fuq is-suq lokali hija cutthroat ħafna propju għax is-suq huwa żgħir ħafna u l-ikbar klijent għal ħafna kumpaniji huwa l-gvern. Sewwa, mela oħroġ barra mill-pajjiż fejn tista' tesporta fis-swieq li huma ħafna kbar, fejn għandek ħafna iktar fejn timraħ. Fejn hemm competition, però l-competition hija fuq il-valur compared mal-prezz, hija fuq il-kwalità xi ħaġa li lokalment ma tantx aħna trejnjati nikkompetu fuq għax għandna tendenza li jgħaddi kollox. So għalli għen ġejja mill-kultura, ta' nuqqas ta' governanza tajba, eċetera, kollox jaqqat. So oħroġ barra mill-pajjiż, però biex toħroġ partikolarità ta' pajjiż bħal tagħna li huwa gżira żgħira hija li kif inti ħa toħroġ 50 km radius iktar il-barra ġejt fil-baħar. Mela x'ħat tagħmel tittaqbad ajruplan.
Mela għandek iċ-challenges ta' trasportazzjoni li jekk pereżempju inti bdejt business ġo villaġġ il-Ġermanja x'imkien, ħatibqa' tespandi mingħajr ma ċċaqlaqt minn fuq l-art. Mela ħafna iktar faċli għalik li tespandi b'mod gradwali biex tinternazzjonalizza l-business tiegħek lokalment trid tagħmel dik il-qabża. U dik il-qabża ħafna kumpaniji tagħna huma żarwis biex jagħmluha waħedhom. Mela jekk jikkollaboraw u għat naraw inizjattivi bħal daw f'ċertu pajjiżi fl-Afrika fejn aħna il-Kamra tal-Kummerċ għandha Trade Malta sewwa li hija partnership mal-gvern li tgħin il-kumpaniji biex jesportaw primarjament. Tajt partnership mal-gvern. Public-private company. Ok, spiegħan public-private company għax jimin. Jiġifieri ikollok board li huwa nofsu rappreżentanti tal-gvern, nofsu rappreżentanti tal-Kamra tal-Kummerċ. Issa, il-rappresentanti tal-gvern u l-involviment tal-gvern f'xi ħaġa bħal Trade Malta jagħmel ħafna sens għaliex f'ħafna pajjiżi li qed jiżviluppaw fejn Malta għandha l-possibilità li l-investituri lokali jkunu jistgħu jibnu l-business tagħhom għaliex hemmhekk jistgħu jkunu kompetittivi, s-suq ikun għadu fertili mhux suq saturat tiġa. Sewwa għandek fejn tibda xi ħaġa ġdida. Ħafna drabi f'dal pajjiżi il-kultura tkun ir-relazzjoni kummerċjali tibda government to government. Issa, il-rappreżentanti tal-Kamra tal-Kummerċ f'xi ħaġa bħal Trade Malta se jgħinu ovvjament biex il-businessmen lokali ikunu jistgħu immorru jiltaqgħu ma' businessmen oħra f'dawn il-pajjiżi u jiffaċilitaw il-proċess li jibdew l-esportazzjoni, jinvestu f'fabbriki hemmhekk. Ġifieri il-missjoni ta' Trade Malta hija proprju di li kumpaniji Maltin jitilqu minn xtutna jew ikkabru. Ikkabru, iktar milli jitilqu ikkabru negozju tagħhom f'pajjiżi oħra li tipikament ikunu f'livell ta' żvilupp inqas minna, ġifieri aħna naraw potenzjal f'pajjiżi Afrikani, pereżempju l-Afrika hija kontinent potenzjal enormi. Jekk tara anke pajjiżi Ewropej oħra, ġifieri kulħadd timur jipprova jibda ċertu investimenti hemmhekk għaliex hija popolazzjoni kbira enormi, territorju enormi li għad fadallu ħafna xi żviluppa. U Trade Malta kebila li la stabilita? Ilha numru ta' snin, naħseb madwar 6 snin, 7. U r-riżultati s'issa x'inhuma? Ir-riżultati l-iktar riżultati tajbin li kellna s'issa huma fil-Ghana fil-fatt. Bl-imtib ta' xogħol. Il-Ghana għandek numru ta' kumpaniji Maltin li qed jagħmlu xogħol hemmhekk fejn jidħol attrezzament ta' sptarijiet pereżempju. Li ovvjament aħna Malta qegħdin qabilhom ħanamlu hekk fiha din, allura kien nexxilhom jesportaw f'dawn il-postijiet. Rwanda pereżempju reċentement. Affarijiet li jiġu manifatturati Malta? Mhux neċessarjament, le mhux nitkellmu fuq affarijiet li jiġu manifatturati, qed nitkellmu fuq servizzi. Servizzi ta' diżin ta' laboratorju pereżempju. U procurement tal-equipment li għandek bżonn biex tarma dak il-laboratorju. Waħda mill-affarijiet li qed isir minn kumpaniji Maltin fil-Ghana. Fil-Rwanda, pereżempju, għandek servizzi loġistiċi li bdew kumpanija Maltija ġo Rwanda u li qed tikber brata tajba. Jiġifieri hemm potenzjal għan negozji Maltin biex joħorġu. Fil-passat Malta kellha ħafna negozju għaddej ġol Libja pereżempju. Jiġifieri il-negozjanti Maltin għandhom esperjenza tal-li jagħmlu negozju barra mill-pajjiż sardu nirreplikaw dik l-esperjenza f'pajjiżi oħra fejn il-klima hija tali li tippermetti li tagħmel ċertu investimenti għax daw il-pajjiżi tittoqgħod attent ukoll f'liema pajjiż tmur li jkun hemm ċertu stabilità politika, għandek issues ta' currency pereżempju jekk jittopera f'pajjiż fejn il-currency tilgħu nieżla, inti taf titlef ħafna flus jekk ma toqgħodx attent sempliċement għaliex il-currency taħdem kontrik. Ġifieri qed ngħidu li kumpaniji li irnexxielhom jagħmluha din hemm. Jeżistu. U qed isiru aktar numerużi biżmien? Biżmien jiżdiedu iva. L-nies jagħmlu kuraġġ b'xulxin, ġifieri anke l-esperjenza ta' entitajiet bħal Trade Malta ta' kif jagħmlu dan l-affarijiet timprovja, ġifieri wieħed jitgħallem kif għandu jagħmel. U naħseb jiena wkoll il-fatt li l-ekonomija Maltija kibret sa fejn kibret, wieħed iħossi su neċessità kritika bar il-business tiegħu irid jimraħ x'imkien ieħor. U x'kien ma ħarsux lejn l-Ewropa? Mawra sal-ħadnu ta' Derek mhux transazzjoni kif ġibu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjunsa biex issawwar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin tad-disa fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lid Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Mela ara l-Ewropa għandek challenges partikolari.
Waħda minnhom hija li ħafna pajjiżi fl-Ewropa huma tiġa żviluppati iktar minna aktar l-Ewropa tal-West, pereżempju. Inti biex tibda business ġol Ġermanja, ġol Italja, ġol Franza, hija diffiċli għax dawn għandhom tiġa probabbli livell ta' teknoloġija aħjar minn tiegħek ma jinfa' tikkompeti hemmhekk. Eastern Europe għamlu qabżit ta' ġgant ukoll. Issa meta niġu biex noperaw fl-Ewropa bħala Malta, għandna żvantaġġ relattiv ma' pajjiżi oħra li huma fl-istess livell ta' żvilupp tagħna imma li huma parti mill-kontinent, jiġifieri Eastern European countries, li għandna meta tidħol għat-trasport. Għandna spejjeż addizzjonali qawwijin. Imma meta niġu biex immorru l-Afrika, l-ispejjeż tagħna u l-ispejjeż ta' ħaddieħor huma l-istess. Kulħadd irid jitrasporta, kulħadd irid imur bl-ajru jew bil-baħar. Ġo l-kontinent diffiċli biex inkunu kompetittivi għaliex il-pajjiżi l-oħra li huma parti mill-kontinent m'għandhomx iċ-challenges ta' trasportazzjoni li għandna aħna. U mhux iċ-challenge mhux biss għax trid tmur bl-ajru jew bil-baħar, imma x'il-volumi tantu mażar li bl-ajru jew bil-baħar ma sax tmur kuljum. U aħna qed ngħixu f'dinja fejn jekk nornalek xi ħaġa llum irrid għada. Ma jista' jkun l-impossibbli nġibilek għada għaliex il-vapur li jmiss il-ġimgħa d-dieħla. U meta naħdmu ġewwa l-Afrika, ikun hemm problemi ta' kultura? F'kullim kien ikun hemm problemi ta' kultura, minn anke ġew Malta stess minn nord tas-Sawt jaf ikollok problema ta' kultura. Għandek punt. Imma kemmi problematika spiex ta' li jkun hemm daw l-inkongruenzi kulturali. Da parti mis-support li nipprovdu bħala Kamra tal-Kummerċ huwa fuq dal-livell ukoll li wieħed jifhem il-pajjiż fejn sejjer u jara x'inhuma tradizzjonijiet, x'inhuma l-issues, jekk x'servizzi għandek bżonn biex jissapportjawk, anke xogħol li tagħmel trade Malta, servizzi ta' traduzzjoni u affarijiet hekk li jista' jkun li jkollok bżonn, anke għandek l-issues ta' lingwi, ġifieri mhux kullimkien kulħadd jitkellem l-Ingliż. Dawn huma parti mill-esperjenza li tkabbar il-business tiegħek barra mill-pajjiż. U Trade Malta, kif tażel lil min tagħti l-għajnuna? Ifhem għandhom il-proċeduri tagħhom jiena minix għadaw biex nitkellem għas Trade Malta tolda sek dettal fil-proċeduri tagħhom, ħafna drabi jsiru open calls, wieħed japplika lihom, hemm skemi ta' finanzjament biex jgħinu li wieħed jagħmel ċertu eżerċizzji ta' market research pereżempju. U mbagħad dawk il-kumpaniji li jkunu promettenti jkomplu ma jkunu open calls, jiġifieri sejrin trade mission it-tali pajjiż minnu interessat jiġi mbagħad dak li jkun imur jara jgħid tottalija jew ma toċ. Biex imur mela lura għall-biċċa xogħol tal-impjieg. Taħseb li waħda mir-raġuni li l-żgħażagħ Maltin qed ifittxu li jmorru barra u jibqgħu barra hija li l-kwalità tal-impjieg Malti mhijiex daqshekk tajba? Ara min ikollu ambizzjonijiet ta' karriera, wieħed jifhem li jgħid isma' mhux kwestjoni tal-kwalità tal-impjieg, l-opportunitajiet to begin with, ġifieri inti f'suq żgħir limitat ħafna l-ammont ta' vacancies li ħassib li ħajkunu aligned ma' l-aspirazzjonijiet tiegħek. Issa rigward il-kwalità tal-impjieg hawn varjetà kbira tiddependi ħafna mill-kwalità tal-employer. Ġifieri għandek employers li huma serji u joffru impjiegi li huma stabbli fejn jinvestu fi training ta' nies pereżempju, ħaġa importanti ħafna. Għandek oħrajn li forsi l-mentalità għadha naqra antika. Però jiena nemmen li il-kustjoni mhijiex jekk inti għandek x'ambizzjoni biex tmur tieħu esperjenza barra minn Malta. Dik tajba l-pajjiż, tajba l-kull employer futur li jista' jkollok, tajba anke għalik innifsek jekk tiġi lura u tiddeċidi li tibda business bl-esperjenza li tkun bnejt minn pajjiżi oħra. U fil-fema tiegħek lilin mill-istħarriġ u l-istabilità, hemm elementi oħrajn li jagħmlu impjieg ta' kwalità? Naħseb il-kultura tal-post fejn taħdem hija importanti ħafna. Jiġifieri inti tqatta l-aħjar sigħat tal-ġurnata tiegħek fuq ix-xogħol. Rajna mill-esperjenza tal-pandemija pereżempju li meta inti tkun qed taħdem mid-dar għalkemm prima faċli tinstema' vera komda din li tqum filgħodu u bil-piġama tibqa' sejjer fuq il-kompjuter u tibda. Fil-prattika rrealizzajna li tiġi aljenat inti. Ġifieri tinqata mill-kollegi tiegħek, tista' mhux tagħmel video calls u hekk, imma dak l-ispirtu ta' organizzazzjoni ta' tim li qed jaħdem flimkien naqra jibda jitmermer
U anki relazzjoni tiegħek mal-prodotti u servizz li tipprovdi kumpanija tiegħek, jiġifieri tiegħek ilek sentejn ma tmur għax-xogħol kapaċi nbidel il-prodott u laqas taf kif inhu qas tarfu jekk tara farmatura, dawna esperjenzi li mhux pandemija għasab ġew nirrealizzaw kemm importanti l-kuntattu mal fuq il-post tax-xogħol u l-kultura tal-post tax-xogħol dak li jkun ħoss li jiena immur għax-xogħol mhux għax ma nistax naħdem id-dar, imma meta mmur għax-xogħol, l-esperjenza tax-xogħol tiegħi hija iktar pożittiva, nieħu iktar enerġija minn sabi nkun naf iktar x'qed jiġri, għandek aspett soċjali qawwi fuq ix-xogħol. Jiġifieri il-preferenza tal-Kamra tal-Kummerċ hija li t-teleworking ikun utilizzat biss fil-bżonn. Ara jiena naħseb il-fatt li jkollna teknoloġija li tippermettilna li meta rridu naħdmu mid-dar, nistgħu naħdmu mid-dar ikunu x'ikunu l-bżonnijiet, jiġifieri jekk hux il-pandemija, jekk hux sitwazzjoni familjari, jekk hux whatever. Hija ħaġa tajba huwa progress. Imma importanti ħafna li ma nitilfux is-sens li naħdmu għal organizzazzjoni li għandha kultura. U dik ir-relazzjoni umana hija importanti ħafna fin-negozju. Il-negozju mibni fuq relazzjonijiet umani. U ovvjament dak li qarribna aktar lejn il-kultura tal-teleworking kien il-pandemija. Il-pandemija kif impattat il-kummerċ Malti? Għandna numru ta' industriji li jiddependu ħafna fuq social contact. Waħed minnhom huwa t-turiżmu. Ġifieri fil-moment li inti trid taqta' dak il-kuntatt u nibdew nitkellmu fuq social distancing, jkollok industriji li jispiċċaw għall-kub tajhom. Ġifieri realtà. Jekk anke aktar statistikament fl-Ewropa dawk il-pajjiżi li għandhom turiżmu li huwa persentaġġ sostanzjali mill-GDP tagħhom ma l-iktar li ġew affettwati. Aħna t-turiżmu kemm hu parti kbira mill-GDP tagħna? Ifhem, b'mod dirett jew indirett għandek madwar 25% li huwa b'xi mod maqut ma' turiżmu għax għandek parti mir-retail pereżempju, rajna anke mill-esperjenza tal-pandemija li jingħaqad ma' turiżmu. Jiġifieri huwa pilastru importanti fl-ekonomija tagħna. U ġie affettwat ovvjament, però mhux biss, jiġifieri kull settur ieħor xi ftit jew ġie affettwat mill-pandemija, jiġifieri għaliex mhux ix-xogħol kollu jista' jsir mid-dar, jiġifieri importanti ngħiduha, kulħadd jaħseb taħdem mid-dar. Fil-manifattura, pereżempju, 90% tal-jobs huma possibbli, forsi nies tal-uffiċċju forsi ma fabbrika jkollok 10% li qegħdin fl-uffiċċju, in-90% l-ieħor mhux qegħdin hemm. Allura xi ħaġa bħal kwarantini pereżempju, il-businesses ta' tip jaffettwawhom ħafna, u għalhekk importanti li dejjem nibqgħu nistaqsu masma' hemm bżonn tkun daqshekk twila, hemm ċirkostanzi fejn wieħed jista' jgħid isma' m'għandniex bżonn 14 il-ġurnata li saru 10 tiem illum għal minnu vaċinat bil-booster, forsi qatt naslu f'punt fejn ngħidu isma' kalla jrid m'għandhomux, anke dawk l-10 tiem żejda. Jistgħu jonqsu iktar għaliex il-kost tal-kwarantina taqa' kollha kemm fuq il-business, ġifieri xi ħaġa li forsi nies ma jrealizzawx li meta jkunu kwarantina jibqgħu jitħallsu mhux mill-lif tagħhom, mhux mis-sik tagħhom, huwa xi ħaġa addizzjonali. Ġifieri jekk inti f'sena ħrist kwarantina 3 darbiet, xahar u nofs paga ekstra. U ma produċejt xejn fiha. U dik il-xahar u nofs paga dik min irid iġorra? Iġorra l-employer. Ftit għajnuna minnaħa tal-gvern li tista' tapplika liha, però dik il-ftit għajnuna tkun parti biss mis-salarju l-kumplament qed joħorġu l-employer, apparti milli qed jitlef ix-xogħol tiegħek u jrid jirreplacejak u ħafna drabi ħajjirreplacejak bil-overtime ta' ħaddieħor għax riżorsi żejda jerġa' jħallas bis-sija u nofs tas-sija żejda ta' ħaddieħor. U l-konsegwenza ovvjament. Il-konsegwenza huwa li l-ispejjeż jisplodu, dik hija l-esperjenza tal-pandemija tal-employers, jiġifieri spejjeż ogħla, inqas output, bottom line, jiġik bil-minus imbagħad. U dan possibilment apparti ovvjament it-trasport nimmaġna. Il-trasport, il-prezzijiet tal-materja prima, ġifieri. Kollox ogħla. I mean, mill-ewwel ta' Jannar law jiena jgħid niftaħ emails li jgħidu li l-prezz ta' dak jiżdied il-prezz ta' ġifieri anke minn barra minn Malta qed nitkellem. U żidiet fil-prezzijiet mhumiex marġinali, ġifieri qed nitkellmu 10, 15, 20%, dak it-tip ta' persentaġġi li jaħżduk. U dalodu fil-fatt Mark bat li artiklu li jgħid li anke l-ħobs sajola u anke l-ħalib. Prodotti tal-ħalib, il-ħalib il-bażiku biex niftehmu l-ħalib l-abjad le, imma ovvjament qed iżommu hekk għax huwa staple product. Però il-kost ta' kollox ogħla, ġifieri irrelevanti jekk il-prezzijiet
u x'ta' kollox żdiedu bl-istess il-kosta kollox. Taħseb li il-gvern għandu jintervjeni f'dal każ? Meta qed jiġu affettwati ħwejjeġ bażiċi bħal ħobs. Il-gvern għandu b'xi mod jindaħal biex jinnafja sussidju, jirregolarizza li ma jista' jkun hemm capping fuq kemm tiswa ħobża. Ara, price capping huwa xi ħaġa li jisu bħala pajjiż imxejn għal-bot minnu. Jina l-modni kemm rajt li l-Ungerija, per eżempju, is-setjat il-prezzijiet għamlet price cap fuq xi items li huma staple il-ħalib, eċetera. Jiena naħseb li imxejna il-bot naqra minn dik bħala ekonomija, ġifieri li taħsibx li idea tajba. Jiena naħseb li jidher li huwa fil-pjan tal-gvern huwa li jipprova iwieżen il dawk li ħajkunu l-iktar mill-quta. Għax ovvjament in-nies li jkollhom income li huwa bażiku, dawn il-prodotti tal-ikel ikunu persentaġġ ogħla min-nefqa tagħhom. Allura meta jiżdiedu prodotti tal-ikel daw ikunu affettwati iktar minn ħadd ieħor. Jiġifieri l-gvern li se jagħmel mhux li jagħmel capping fuq ċertu affarijiet. Price capping naħseb hija xi ħaġa li l-ekonomija tagħna llum mxiet il-bot minnha, ġifieri it's free market economy. Imma li jiġu mejjuna n-nies li jiġu mejjuna dawk li l-iktar li għandhom bżonn jidher li dik hija l-linja. Issa biex ngħidu kollox, il-kola hija bbażata fuq l-RPI, Retail Price Index, li jimbena fuq il-prodotti li jikkonsmaw in-nies. Ġifieri, meta jiġi kalkulat dan fl-aħħar tas-sena, probabbilment insibu li ħajkonna rata ta' inflazzjoni sinifikanti u allura l-kola tkun accordingly sinifikanti. Cost of living adjustment għat 2023. Ġifieri, għandna il-mekkaniżmi biex nindirizzawhom dawn l-affarijiet li ju żgur minnu huwa li rata ta' inflazzjoni li qed naraw din is-sena hija xi ħaġa li konnilna ħafna ma naraw għax aħna konna drajna b'rata ta' inflazzjoni baxxa ħafna mhux Malta biss l-Ewropa kollha. U għajr il-mod kif inġessixxu l-kwarantina, hemm affarijiet oħrajn li taħseb il-gvern seta' jagħmel aħjar jew jista' jagħmel aħjar jew forsi affarijiet li taħseb li ma tajbin. Ifhem naħseb il-mod kif bħala pajjiż ġestejna l-kwarantina, mhux il-kwarantina, l-pandemija kollha kemm hi, biex ħajt kien perfett għax ovvjament isiru errors of judgment u din mhux xi ħaġa li tkun irrehersja ta' qabel u ċirkostanzi kollha qed jinbidlu, però naħseb on the whole il-fatt li irnexxielna naslu f'punt issa fejn għandek rata ta' vaċinazzjoni li hija għolja u allura li tippermetti li per eżempju ristoranti minn nhar it-tnejn se jkunu miftuħin mingħajr il-2 meter social distancing. Bil-premessa li kull min ikun ġoderja ta' ristorant ikun vaċinat. Imma compared ma' ħafna pajjiżi oħra dan huwa lussu. Jiġifieri naħseb saru ħafna affarijiet tajbin fil-ġestizzjoni tagħha. L-iktar ħaġa li naħseb issa qed tinħass li hija pis hija fil-fatt il-biċċa xogħol tat-tul tal-kwarantini. Jidher li l-awtoritajiet qegħdin iħarsu qegħdin attenti biex jaraw biex malli jkunu komdi li r-rata ta' vaċinazzjoni bil-booster hija għolja biżżejjed li tiggarantixxi li isma' neffordjaw innaqsu għax inti l-kwarantina l-fejn tagħmilha biex tnaqqas ir-riskju ta' tixrid tal-virus. Jidher li l-intenzjoni hija li bil-mod tonqos din ukoll. Missejt ukoll fuq il-turizmu u naf li intom għandkom ukoll bħala l-Kamra tal-Kummerċ għandkom xi ideat li jmorru lil hemm forsi kif ġestit dal-aħħar is-suq tat-turizmu. Ara, Novembru li għadda lonċajna dokument jismu Rediscover fuq it-turizmu, dokument li sar flimkien ma' Seed Consultancy, sponsor ieħor ta' Chamber. Fi-Chamber għandna numru ta' business sections, waħda minnhom u waħda Seed Consultancy x'jagħmlu? Consultancy, riċerkaturi fuq. Jgħidu startups, ġifieri seedek tinsta ma nafx moħħi. Jgħinu startups fil-fatt naħseb li anki joffru xi spazju minn fejn joperaw startups waħda mill-entitajiet li ħadet din l-inizjattiva. Però jagħtu numru ta' advisory services ukoll. Il-business section tat-turizmu hija waħda mill-iktar attivi bħalissa fil-Kamra tal-Kummerċ u dawn ħadu dan l-inkarigu li jippruvaw jagħtu dimensjoni, jagħtu direzzjoni ġdida turizmu Malti. U għaliex hija importanti din. Għaliex aħna sa 2019 konna kuntenti li l-numri dejjem qed jiżdiedu kull sena jiżdiedu. Fil-verità, il-carrying capacity tal-pajjiż għandha l-limiti tagħha.
U anki fi 2019, meta kellna record numbers ta' turizmu, fil-fatt kellna ħafna sodod vojta. Ħafna bed nights vojta, ġifieri xorta kien hemm diġà excess capacity ta' bed nights. Is-inti meta jkollok lukanda, tibda tifdi meta tkun mimlija bħala bed nights, ċertu percentaġġ, ġifieri l-ewwel ftit lukandi li tbieħ, l-ewwel ftit kmamar li tbieħ ma tkunx qed tagħmel tittimlija iktar minn 75-80% biex tibda ta' trendi. Mela jekk ħanibqgħu nżidu is-sodod, nżidu l-kmamar, ħajkonna problema, għax ħajjispiċċa ħadd ma jista' jifdi, u mbagħad kulħadd jibda jaqta' l-prezzijiet biex jimla, u l-kwalità tal-prodott tibda niżla tibda tnaqqas l-ispejjeż biex tipprova tkopri. Jiġifieri il-messaġġ essenzjali ta' dan id-discover ta' dan dokument huwa ejja nifukaw fuq il-kwalità. Mhux qed ngħidu li bil-fors kollox ikun 5-star resort or whatever għaliex is-suq huwa wiesa. Imma hemm il-kunċett ta' quality 4-star u quality 3-star ukoll mhux l-istilel imma il-valur mal-prezz. U meta nagħtu xi ħaġa 5-star, jana naraw li tkun vera 5-star. Min jiddettax kollu. Min jiddettax xikun 5-star u le, għaw xi entità. L-MTA li tagħti dak imma jiena li qed ngħid vera 5-star, inti tista' tkun 5-star resort mill-aqwa, però kif toħroġ bankina mkisra, pereżempju. Dan eżempju li ġieli semmejtu jiena waħda mill-affarijiet li vera teffettwani. Il-pakkett kollu, l-esperjenza tal-btala, tat-turist f'Malta tkun kollha kemm ta' kwalità. Iġifieri imma hawnhekk qed titkellem fuq investiment infrastrutturali enormi. Investiment infrastrutturali sostanzjali, però iktar investiment fil-kultura, fil-livelli tas-servizz tal-ħadima li jaħdmu fit-turizmu. Imma li jmur li l-in mill-lukanda inti qed li anke l-ambjent barra. Kollox l-ambjent, kif immaġina nimmaneġġaw l-iskart, trasport, kollox. Hija viżjoni holistika tkun li inti meta tiġi Malta mhix inti l-Lendja. Sa x'in titla' l-esperjenza tiegħek tkun waħda pożittiva li tgħid esperjenza ta' kwalità li nirrakkomanda l-ħadd ieħor. U fil-fema tiegħek hawn Malta għandna biex nattiraw. Inti qed tgħid li tajb li konna daw il-Bucket and Spade Sun and Sand tourists, pero fl-istess ħin ukoll ejja naraw kif se nattiraw iktar turizmu kulturali, per eżempju. Turizmu ta' iktar ta' kwalità. Bħal diving, per eżempju. Ġifieri għandna potenzjal f'ħafna setturi. Turizmu reliġjuż, turizmu fukat fuq il-Belt Valletta, il-Belt, it's a walking museum. Imma fil-sens dal-axħar kien hemm pjuttost żieda fil-lokandi butik, il-belt, kien hemm dan isu il-tiġdid tal-Belt Kapitali, bla dubju l-Belt Kapitali speċa ħadet pass il qudiem minn meta niftakar meta kont żgħirien li speċa wara s-seba ta' flaxija jaqgħu l-ħwienet u baħ, speċa ma jkun hemm assolutament xejn. Jiġifieri sar investiment u ħafna minnu investiment privat. Sar investiment privat. Imma issa rridu narfu nbijaw dak jiġifieri għandna ma nistgħux nibqgħu naraw reklami għat-turisti f'Malta anke fix-xitwa f'gazzetti Ingliżi li jkunu pure sun and sea and spade, you know, irridu nitalmu nbijaw iktar dak il-USPs, Unique Selling Points, li għandu il-prodott turistiku Malti. U rridu ninvestu fih dak il-prodott turistiku li huwa unik, għax ix-xemx u l-baħar u ħafna destinazzjonijiet oħra li għandhom, waħedhom mhux ħajjibqgħu biżżejjed. U donu la darba wieħed spiex taf moħħu jittimbra pajjiż jew destinazzjoni bħala post ta' Sun and Sand u spiex ta' jibda jimmaġna daw il-bajr fullati u sarlek il-ħin. It-tfal. Għandix t-tfal. Kasum bat nabdu għana kol fuq it-tfal t-tifla tjellum għedha mannanna u għatibatu l-videos u kajn għandi problemi tal-qalb. Bat nabdu nasmu fl-imkien u bat nabdu namlu grok. Xkon s-sanajn. Xkultant, meta daw il-messagġ, fil-sens, li jekk jiena għalda darba stabili xejt f'moħħ dak li jkun li Malta huwa pajjiż huwa destinazzjoni fej tmur Sun and Sand, huwa diffiċli li mbagħad biħli l-idea li jiena sta jkolli mur Malta jkolli btala esklusiva lussuża bespoke or whatever, spiex ta' huma żewġ messaġġi konfliġġenti. Jistgħu fil-verità, meta tqis id-daqs
tal-pajjiż. Jistgħu jissopravvixxu daw iż-żewġ idejat flimkien? Għand il-Manux ta' Paċville immur ta' sikwieta l-ikla romantika mal-mara jew ma' xi ħbieb intimi tiegħi. L-impenn li jitfgħu f'kull platt huwa kbir u huwa rifless fil-kwalità u fit-toma. Bla dubju ta' xejn il-Manux nirrakkomandah lil kulħadd. Iva, għaliex fil-verità jekk nitkellmu fuq turizmu kulturali għandna potenzjal enormi wkoll. Issa inti meta tkun qed bih se tittargetja dik il-biċċa tas-suq b'dak il-prodott li jotta liha. Ġifieri l-advert ta' Malta f'siswieq differenti jrid ikun differenti mhux l-istess ħaġa. Is-sena kollha jrid ikun hemm element stazzjonali pereżempju, jiġifieri fix-xitwa ejja nirreklamaw dawk it-tradizzjonijiet li huma assoċjati max-xitwa ejja nirreklamaw il-għawdex pereżempju li fix-xitwa għandu karattru partikolari bil-kampanja, eċetera. Jiġifieri irridu nittalmu nittargetjaw swieq niċeċ bi prodott niċċa. U prodott niċċa ta' kwalità. Fil-fatt għawdex huwa mfittex minn ħafna nies ta' ċertu status. Per eżempju, reċentament Matthew konna nitkellmu dwar dal-aħħar għaddi l-ktieb ta' Men on Fire, ma x'għaxajtu dal-film. Qatt ma rajtu il-film Men on Fire, Denzel Washington? Le? So, da film sar Hollywood, imma nkiteb minn wieħed minn ċertu awtur li kien jgħix għawdex u fil-fatt il-ktieb oriġinali bbażat Malta u l-Italja. Ġifieri da jmur fis-sens eventwalment sar il-Messiku u l-Amerika. Imma meta nkiteb kien sar ġifieri jisemma Glen Eagles, jisemma l-Munxar, eċetera, eċetera, da biex jitrenja jkun jgħod jaqsam il-fliegu, eċetera, eċetera. Li dajtu għalli diġà hemm uħud li jfittxu il-postijiet partikolarment għawdex naf li Billy Connolly kien jgħix għawdex il-comedian, naf ċertu cricketers li ma jixtuqux ikunu f'lajn tal-pubbliku. Fis-sens il-potenzjal hemm qiegħed. Ċertament. Taħseb dal-aħħar però qed naraw ukoll ħafna affarijiet fl-aħbarijiet li qed jippuntaw li l-fatt li forsi l-ambjent għawdex ukoll maħniex qed nagħtu kasu. Tinkwetana, ġifieri kienet waħda mill-affarijiet, waħda mill-ewwel assignments li kelli meta bdejt it-term tiegħi f'April li għadha kien propju għawdex. L-overdevelopment ġo għawdex qed jinħass. U għawdex għandu karattru partikolari, ġifieri għawdex jekk isir bħal Malta, tintila fil-preġu kollu tiegħu. Ma nfordjawx li morru f'dik id-direzzjoni, ġifieri naħseb irridu nagħmlu minn kollox biex il-karattru li għandu nżammuh kemm jista' jkun intatt, ġifieri dawk il-villaġġi, dawk il-green belts bej villaġġ u ieħor. Ma jistax ikollok UCA, mbagħad eżatt barra minna 5 solari, toħroġ b'mod gradwali. Fil-fatt għalhekk qed ngħidu aħna bħala Kamra tal-Kummerċ isma' hemm bżonn li jiġu reveduti anki daw il-2006 local plans biex jirriflettu verament dak li rridu naraw fil-pajjiż fil-futur. L-estetika hija importanti ħafna u meta żgħażagħ jgħidulna smax l-ambjent qed jikrieħ. Dak li qed jaraw. U jekk qed jaraw iż-żgħażagħ qed jaraw ukoll in-nies li ġejjin minn barra li jgħidu. Kollok Maltin li ilhom ma jiġu Malta xar snin, jiġu jieħdu qata. Apparti iż-żgħażagħ, dawn l-intrapriżi barranin li konna nitkellmu dwarhom l-ewwel li intkom inkoltu tikkomunikaw magħhom. Igergru fuq l-ambjent? Għaliex inti meta tagħżel pajjiż, qed tagħżel pajjiż li mhux biss ħadd taħdem fih imma ħatgħix fih. Jiġifieri pereżempju waħda mill-affarijiet li żżomm lura investituri barranin. Jekk pereżempju m'għandekx biżżejjed skejjel privati biex tikkejterja għad-domanda. Pereżempju xi ħaġa li tattirhom minnaħa l-oħra hija l-kwalità tas-servizz tas-saħħa tagħna. Jiġifieri kollox il-pakkett kollu jrid ikun ta' kwalità. Il-competition hemm bħarra enormi, pajjiżi li qabel laqas biss konna nisimgħu bihom qed joħorġu bis-saħħa biex jattiraw l-investiment. U għandek ħafna pajjiżi fl-Eastern Europe, xi wħud minnhom li huma membri tal-Unjoni Ewropea oħrajn li għadhom ma sarux membri, ġifieri dawn ikunu kompetituri tagħna għall-investiment barrani partikolarment. Jekk ħan nitkellmu fuq it-turiżmu, għandek il-Mediterran kollu li huwa kompetitur tagħna, ġifieri
bil-Greċja, Turkija, eccetera, tarf li juħor Spanja, l-Portugal, il-Kroazja, per eżempju, tal-pajizi pa' Slovenja, għandek ħafna competition, ġifiri fil-verità l-Afrika ta' fuq miex competition għax hemm ċertu instabilità bħalissa, però potenzjalment tkun ukoll, ġifiri competition għandek kemm trid. Fil-verità però aħna żar biżejjed li ma rridux ħafna mis-suq tad-dinja, rridu ftit qatra żgħira u nimxu, però dik il-qatra tkun ta' kwalità. U hemm xi swieq partikolari li taħseb nagħmlu tajb inħarsu lehom? Għal xiex, f'liema sens. Biex niġbdu iktar foreign direct investment, biex il-kummerċ jitjieb. Ara, aħna Malta fejn m'għandniex żvantaġġ compared ma' pajjiżi oħra huwa fejn għandek kontenut diġitali qawwi. Għaliex dawk il-limitazzjoni ġeografiċi u ta' trasport li mbagħtu bihom, per eżempju fil-manifattura, f'affarijiet li huma digital mhumiex ixu. Però rridu noqogħdu attenti li ma nisbilanċawx l-ekonomija tagħna, jiġifieri li nżommu biżżejjed diversifikazzjoni. Dirajnija waqt il-pandemija, ġifieri għax għandna ħafna turizmu, ħassejnija ħafna. Il-manifattura li qabel kienet din on the way out, taf kif, saret is-Cinderella story waqt il-pandemija, il-manifattura sejra tajja biex il-manifattura se tiktar nies. Ġifieri minn ftit snin ilu konna ngħidu it's on its way out, illum nirrealizzaw li importanti li kollok manufacturing base sod fil-pajjiż. Imma pereżempju, u forsi l-ignoranza tiegħi, imma pereżempju nara pajjiżi bħal pereżempju l-Lussemburgu li huma magħrufa li huma speċta kapitali tal-banking Ewropew. Għonet huwa minnu da? Huma b'saħħithom fis-settur finanzjarju ħafna. U huwa l-ikbar settur fil-Lussemburgu li qed ngħid huwa li speċjali daw ddeċidew li ħaspeċjalizzaw fis-servizzi tal-finanzi. U minn hemmhekk ferexxew. Aħna jista' jkun li qed infittxu n-nix li għandna bżonn infittxu dik l-istess nix. Aħna ma neffordjawx li nkunu ristritti għal settur partikolari bħalma il-Lussemburgu, għax il-Lussemburgu qiegħda f'nofs tal-iktar 3 pajjiżi b'saħħithom tista' tgħid fl-Ewropa, ġifieri għandek Franza, għandek il-Ġermanja u għandek fuq il-Benelux, Belgium u Netherlands huma parti mill-Benelux, so Luxembourg, Belgium u Netherlands. Ġifieri daw ċirkondati pajjiżi sinjuri, daw għandek nies li jgħixu Luxembourg jaħdmu fil-manifattura just across the border, pereżempju. Mela huma m'għandhomx, ġifieri dak kuljum jaqsmu il-border to the next country. Għandek ħaddiema li jidħlu Luxembourg jaħdmu fis-servizzi finanzjarji li fil-fatt jgħixu Franza jew jgħixu l-Ġermanja mal-border. Ma nistawx inqablu s-sitwazzjoni ta' Malta ma ta' Luxembourg, għax Luxembourg qiegħda in the mainland, on the continent. Issa minnaħa l-oħra Malta simili għal Ċipru, pereżempju. Ċipru m'għandhomx manifattura sostanzjali da' skemm għandha Malta, dipendenti ħafna iktar fuq servizzi finanzjarji u turizmu. Nafu ġara Ċipru ftit ta' snin ilu meta kellhom il-kroll fil-financial services. Jiġifieri iktar ma jkollok ekonomija diversifikata, iktar se tkun ekonomija b'saħħitha għandilhom iktar. Ma jagħmilx sens li nillimitaw ruħna l-dik jew l-oħra. L-importanti imma li kull ħaġa li nmissu magħha. Jekk ħammissu ma' aviation, pereżempju. Nikbru fil-fond f'dik l-industrija mhux nibqgħu nagħmlu biss l-affarijiet li huma basic skill. U naħsbu li l-pagi jistgħu jitjiebu billi nibqgħu nagħmlu l-affarijiet sempliċi biss. Irridu nibnu l-skill base għax il-pagi jiżdiedu meta l-skill base tiżdied, il-produttività tiżdied u tibda tagħmel servizz jew prodott li huwa ta' kwalità aħjar. U li huma l-industriji Maltin li qed jagħmluha dil ħaġa? Ara, hemm drive għal dil ħaġa f'ċertu pockets, ġifieri l-aviation semmejtu wieħed minnhom hemm fejn jidħlu affarijiet ta' IT għandna pockets li qegħdin jagħmlu għadi. Il-manifattura partikolarment dik li ilgħu ħafna snin u baqataw in spite of everything, ġifieri għavolja ma tnix low cost u ma tnix bit-tax holiday, etc. Ħafna minn din manifattura għamlet transition from low cost products to higher value added. U dik it-transition tista' tiġi supportjata biss jekk is-sistema edukattiva tagħna tipproduċi biżżejjed knowledge workers f'dak li inġinerija, xjenza, kimika, fiżika, etc. biex daw ikunu jistgħu jibqgħu jitilgħu fil-value chain tal-produzzjoni tagħhom. U imma inti qed tgħid li investiment fl-edukazzjoni jsir. Isir. U r-riżultat huwa x'inhu r-riżultat?
Ir-riżultat huwa li għandek rata ta' dropouts li hija qawwija, ġifieri għandek ħafna nies li jieqfu, wieħed minn kull 6 jieqaf ta' 16 and that's it. Li hija huwa kmini wisq illum. U dawn joħorġu mill-iskola empty-handed. Però l-iktar ħaġa li tinkwetani, mhux biss li ma jkollhomx ċertifikati, imma la joħorġu b'esperjenza ta' 12 sena of increasing failure. Ġifieri dawn minn sena dejjem imorru għar. Mela il-motivazzjoni, il-mentalità, tista' timmaġina x'ħad tkun dawn, jiġifieri għana. Meta niġu biex nimpjegaw dan nies bħala employers, l-ikbar challenge mhijiex li tallimhom jagħmlu dak li għandhom bżonn ikunu jafu fuq il-lan tax-xogħol fil-fatt, l-ikbar challenge hija li ġelhom jemmnu li huma kapaċi jagħmlu xi ħaġa. U kif ħanaslu għalija spiex ta' din il-ħaġa? Hemm bżonn riforma kbira u fl-edukazzjoni. Id-dropouts ġejja mill-fatt li jien dropout pereżempju, jiena kon dropout ta' 16 waft l-iskola. U għalija kien ġejja mill-fatt li ma nafx, kien hemm dil-kwestjoni tal-falliment li dejjem tfalli, eċetera. Ġorra miegħek. Ġorra miegħek u tajt spiex ta' ħankompli falli u mbagħad jibtu ċertu riżentimenti u mbagħad meta tkun rebelli, mbagħad tirrebella u mbagħad tkun naqra idealistu spiex ta' xi sistema kontri jew sistema qedem biex timmanipulani u tagħmel li tilbija, eċetera. X'jista' jsir biex tiġi spiex ta' mitigata din il-problema? Tissir riforma serja fis-sistema edukattiva bil-bidu ġifieri the whole system. Fil-kontenut ta' dak li nagħmlu u kif nagħmlu. Jiġifieri it-tendenza hija minn sena l-oħra s-sillabi dejjem jiżdiedu, dejjem nippressaw iktar knowledge. Ovvjament, it-teachers għandhom an impossible task għax inti dejjem jiżdiedlek il-materjal li tittallem, għandek inqas ħin bil-pandemija għandek ħafna inqas ħin u tittara kif tagħmel biex finalment daw titwassalhom għall-eżami u dak is-sillabu dak il-kurriklu tkun ikkavarjajtu kollu. Il-maġġoranza ta' tfal titlifhom along the way u titlifhom mhux fis-sekondarja ta' biġġiet minnhom titlifhom anki fil-primarja x'il-gaps jibdew jikbru. Ġifieri, il-challenge hija kif se tgħallem b'mod differenti li jinti tkun tista' tittepja l-skills ta' kulħadd mhux biss ta' min l-skills tiegħu huma f'dawk l-areas li s-sistema edukattiva tagħna l-mod kif naħdmu jippremjaw. Jiġifieri pereżempju, jekk ikollok memorja tajba, is-sistema edukattiva tagħna teċċella. Issa mbagħad toħroġ minn hemm u forsi tkun useless fil-ħajja għax kull ma taf tagħmel huwa tiftakar xi ħaġa u terġa' tirriproduċiha. Imma fil-verità l-esperjenza edukattiva tiegħek tkun tajba u toħroġ minn hemm ħafna konfidenza. Jekk il-memorja miex il-forte tiegħek se tbagħti għax sistema preskrittiva. Il-5 points fuq hekk u 7 points fuq hekk u 3 points fuq hekk titgħallem amblament bum tiktibhom u lesti barra. Dak kollu jrid jinbidel. Speċa ir-realtà li ħafna mill-affarijiet li tkun taf, għasem għalfej, il-memorja l-lum naħseb qed titlef dejjem iktar il-valur meta tqis li teknoloġija tikkija u tik risposta. Jiġifieri fil-verità kemm int kapaċi tapplika dak il-knowledge, kemm int kapaċi tikkonnetti affarijiet li mhumiex connected b'mod ovvju, kemm int kapaċi tagħmilha man-nies l-interactive skills tiegħek x'inhuma. U taħseb li dawn huma ħiliet li wieħed jista' jitgħallem. Wieħed jista' jitgħallem, wieħed jista' jiżviluppa iva, imma l-ewwel isir ikollok iktar ħin fil-klassi għal dawn l-affarijiet. Ma tistax tibqa' titgħallem ħafna knowledge kontenut fantwali x'inkella m'għandekx iċ-ċans biex tiżviluppa dawn l-affarijiet. U rridu qisu nirriversjaw l-order ta' kif nagħmlu l-affarijiet. Jiġifieri pereżempju, jekk jien nagħmlek il-physics u l-ewwel nagħmlek it-teorija. Mela il-bravi dawk li jiftakru jitgħallmu malaj. Dawn fehmu. Nidħol il-laboratorju u nagħmlu l-eksperiment li tiġa spjegajtlek fit-teorija. Il-bravi daw talmu blament jafuh. Dawk li batu biex jitalmu blament għaz jafu x'qed jiġri. Meta tkun bil-maqlub nibdew bil-prattika. Ħalli inti titgħallem billi tuża s-sensi kollha, tipprova, tesperimenta. Ħaddu iktar, ħatiħu iktar ħin għax tagħmel numru ta' esperimenti li ma jirnexxux. Imbagħad tgħid mela din hekk irid nagħmilha biex taħdem, però ma tinsijat. Għax ma tix tagħmel effort biex tiftakara. Esperjenzajta eċta, tibqa' miegħek għal ħajtek. Fil-fatt bil-physics kelli preċiżament dil-esperjenza jien għamilt mhux 3 snin l-iskola ma nista' nifhem xejn u mbagħad kien hemm mallim Taljan li kien kiser sajħu spiċċaw id-dar tagħna x'id-dar tagħna kienet halfway house għal nofs il-pajjiż. U kien qatt jispjegali l-physics b'mod applikat. Biex beda jispjegali isma' jekk inti tkun qiegħed f'karozza
U tafas il-break, kemm tafas ħadhom biex il-break, tieqaf. eżatt. Biex taf xieġilek, meta tkun qed tafas il-break u inti tersaqna l-qoddim. Dik tafal fej, u bat meta għati spiegaħi li b'mod iktar prattiku, biex il-physics tal-limtu ħafna iktar malajr. U ma tinsieħx, u diki, għax ma tix tistriħ fuq il-memorja. Mela, fuq dik il-nota, ħanaddu issa sezzjoni li ħana nsejħula jistaqsu il-patruni miġuba lilna minn l-hair laser hair removal, weħlet li, tal-Browns li jena men wasal l-izmin biex namlu għax għandi dari naqata Wolverine. U ma konx naf, mort l-dar nifraħax kont għadni kif għamil ċeba pull-ups il-ġim u l-mara għatnurija dari, għat li ma naqa sufi, dari sufi, inti ovvijament dari għat ma taraħ, il-mara għaxija hija riċerkatriċi u rrit l-evidenza ħadet li ritratti u jena għamil ġurnata b'geddumi mal-art. Konsegwenza ħamur namel da laser hair removal, ġur ranġalli l-appuntament. Tlaqna issa għal-parti li jistaqsu l-patruni bħal ma tafax inti patruna u kull. Aħna nafżaw speċas ma ġeja Marisa Xwire fuq il-podcast għandkom xi mistoqsijiet għalija. U l-ewwel mistoqsija hija ġejja minn l-ħabib tagħna Xaru din kamilli nsalli għalih minn hawn. Mela, Xaru saqsina kemm hu diffiċli li tkun f'pożizzjoni ta' poter peress li inti mara. Jiena m'iniex qiegħda f'pożizzjoni ta' poter biex inkunu ċari. U hija bħala direttriċi manageriali ċertu xorta poter, eventing hija pożizzjoni ta' responsabilità. Jiena ma nasibx li xujja jekk tkun xmara jew raġel. Naħseb ultimately l-iktar ħaġa importanti hija għandekx il-kompetenza biex tokkupa dik il-kariga. Minn hemm ħanibdew sewwa. Issa, jekk hemm xi aspetti li l-fatt li tkun mara tagħmililek xorta aktar diffiċli, anka jekk ikollok il-kompetenza, hemm naqra minnhom daw, jiġifieri hemm ċertu ideat kulturali, soċjali, whatever, il-mod kif tinqasam responsabilità fil-familja, eċetera, li tagħmililek daqsxejn iktar diffiċli. Hemm affarijiet prattiċi, jiġifieri jien naf pereżempju l-irġieli jilbsu sud blu u miżbajda kuljum and they're fine. Aħna ma nistgħux nagħmlu hekk, irdu nieqfu naħsbu kuljum sewwa. Jiġifieri hemm dawn l-aspetti li forsi jagħmlu daqsxejn iktar diffiċli ma naħseb finalment fejn ikun hemm il-kompetenza u jkun hemm il-will to succeed. U dina qed ngħidha anki biex ninkoraġġi nisa oħra. Ejja ma qogħdux lura, ġifieri jekk inħarsu lejn l-attainment edukattiv tan-nisa u aħjar minn tal-irġiel fl-pajjiż. Maħniex nużaw il-potenzjal kollu ovvja x'intares madwar. Ma dik mhux riflessa mbagħad fil-workforce. Mhix riflessa fil-workforce, partikolarment fil-karigi at the top. U jiena naħseb li aħna anka bħal employers issa nitkellem bħal employers maħniex nisfruttaw dis-sitwazzjoni tajjeb biżejjed għaliex jekk inti hemm ħafna inqas nisa li huma f'pożizzjonijiet senior f'kumpaniji. Bil-fors li għandek ħafna nisa li qegħdin f'pożizzjonijiet inqas li għandhom potenzjal li jikbru iktar malajr. Mela inti titfittex dawk u tgħid isma' din. Mhux faċli li tiċċallenġja ċertu tradizzjonijiet, jiġifieri hemm ambjenti li forsi jħossuhom skomdi li kollhom il-mara tmexxi pereżempju. Però l-esperjenza. Kellek dil-esperjenza? Fem, ara, tinnota li f'ċertu ambjenti jisu jinħasdu naqra, però fil-verità meta jkun hemm il-kompetenza u inti ġib ruħek mod li tirrispetta l-fatt li għandhom bżonn jidraw ftit l-idea, tibnija relazzjoni u timbena relazzjoni ta' rispett over time. Ovvjament, inkunu għadin niċċallenġjaw ċertu normi, ma bil-mod naslu wkoll. U din il-bidla biż-żmien tiebet? It-tieni verżjoni tal-app Free Hour tgħin eluf ta' studenti f'kull istituzzjoni edukattiva ta' Malta jqablu t-timetables ta' xulxin fil-waqt li tħabbrilhom meta jkun daħlilhom l-istipendju u torjenthom fl-Università permezz tal-Campus Guide Videos. Mela niżlu l-app tal-Free Hour u segwhom fuq l-Instagram tagħhom freehour_Malta. Ifhem, illum qegħdin ħafna ħjar milli konna 20, 30, 40 sena ilu. Ma naħsibx li qed titjib bir-rata li nixtiequ, naħseb kieku titjib b'rata aktar maġla. Il-pajjiż ikun aħjar għax meta tirrealizza kemm għandna untapped potential fin-nisa, kieku nagħmlu xi ħaġa fuqha din u niffaċilitaw li dawn ikunu jistgħu javvanzaw iktar fil-karriera aktar malajr.
U meta qed ngħid nagħmlu xi ħaġa mhux biss aħna bħala employers, imma anke aħna bħala nisa, we need to lean in and do our bit. U xista jsir b'mod prattiku biex ikollna aktar, ovvjament it-tradizzjoni hija il-kultura u t-tradizzjoni hija xi ħaġa li ma nafx kif tista' tiġi indirizzata per se. Ħafna drabi jkun hemm bżonn li fil-familji jkun hemm iktar sharing ta' responsabiltajiet familjari għax ħafna nisa ma jieħdux fuq livell professjonali ta' karriera dak kollu li jkunu jifilħu jieħdu għax iħallu dak il-buffer biex meta jinqala xi ħaġa d-dar qegħdin hemm għandhom il-ħin għal-familja, whatever. Jaħseb jekk dak il-buffer ikun ix-xerjat bejn il-koppja, il-mara jkollha iktar possibilità li tieħu jobs li huma aktar impenjattivi, per eżempju. Forsi digressjoni żgħira, u ma nafx jekk tix tidħol fiha, fuq il-mekkaniżmu li sar fil-Parlament biex. Jiena personalment ma joġobni xejn. Għalfej. Għaliex qed kabbar parlament li huwa tiġa kbir. Allura tiżid in-nefqa pubblika. U qed iżid, apparti minn qed iżid in-nefqa pubblika, ir-raġunament ikun jekk kienu qed noħorġu fuq l-istess distrett. Inti se tgħid ivvutaw lili. Għaż din anke jekk ma ġġibx voti, xorta ħadd tidħol ma' dawk it-12. U mbagħad inti ħadidħol biex ta' Jiena frankament ma nkunx irid nidħol ma' dawk it-12 kieku le, fil-verità ma nkunx nidħol ma' l-ebda minnhom, ma żgur mhux ma' dawk it-12. M'għandekx ħajra politika. Assolutament. Assolutament le. Mela, f'momenti meta l-gvern, Marija Gawċ issaqsi. F'momenti meta l-gvern ingaġġa tant impjegati u jixxotta is-suq privat. Xin il-veduta ta' li tħaddidna dwarha. Taf xi tinsaqsi jekk hemmx x'inhu l-impatt ta' dan il-fenomenu ta' importazzjoni wholesale ta' impjegati minn barra fuq l-industrija Maltija u forsi b'mod partikolari spiex ta' fuq il-suq tax-xogħol. L-impatt immedjat li qed iżommuna għaddejjin jekk ngħidu l-verità, fil-mingħajrhom nieqfu daw. Sewwa. Dik il-verità. Issa il-kustjoni hija kemm aħna kapaċi li jibqgħu. Aħna li nosservaw huwa li nimportaw ħafna nies ma jdumu on average xi sentej. Jiġifieri għandek l-ispejjeż biex tirrekrutjhom, biex titrenjhom. L-ispejjeż fl-operat tiegħek minħabba differenzi kulturali, eċetera, there is a cost in that too. U sentej wara jitilqu. U għalfejn jitilqu ma? Jitilqu għaliex maħniex qegħdin nippruvaw li dawn jaraw futur fil-pajjiż, jiġifieri nġeddulhom il-permess sena b'sena biex iġibu l-familja kważi impossibbli. Ħafna drabi minħabba l-prezzijiet tal-kirjiet li huma għoljin ħafna jispiċċaw jixxerjaw ma xi nofsu żana oħra sakemm tkun waħdek forsi tagħmilha mhux tagħmilha bil-familja ma. Jiġifieri mhux qed nurruhom futur hawnhekk. U dawn x'jagħmlu jużawna stepping stone, mela qatt jiġi hawn jitgħallem naqra u jmur jaħdem x'imkien ieħor imbagħad. Ġifri, tkun hemm eżodu lej pajjiżi Ewropej oħra, per eżempju, partikolarment fin-nursing, ġifieri. Kbira li. Ħasra. Mela, il-mistoqsija li miss mhux qiegħda nkwadrata sewad. Imma posta ta'. Għala. Għax il-biċċa ta' fuq irrispondejni diġà. Ora, skużani. Ma. Kemm taffettwa ekonomikament il-korruzzjoni u r-rent seeking u kemm tiġi wkoll bħala spiża għal negozji żgħar dat jistaqsi Mark Camilleri? Ara, il-korruzzjoni jaħodha mill-affarijiet li jista' jkollok f'ekonomija. Inti, il-korruzzjoni li tagħmel huwa li tiddevja riżorsi lejn individwi jew kumpaniji partikolari għaskapitu tal-kumplament. Mela inti minflok ikollok an optimal resource allocation fejn għandek kulħadd qed jikkompeti u min qed jagħti l-aħjar valur jieħu x-xogħol, għandek allokazzjoni li hija perversa nagħmlu hekk. Jiġifieri il-benefiċċju li tieħu s-soċjetà kollha minn dik in-nefqa se jkun inqas. U il-korruzzjoni tipprokrea setta valuri ħżiena, ġifieri meta tibda tara li bil-korruzzjoni tasal, mela inti se tgħid mela jien mhux ħanbqa' nagħmel affarijiet kif suppost, ħanibda nagħmel bħala għax inkella ma nikolx. U tnawwar is-soċjetà kollha. Meta l-inċentiv ma jkunx li tħabbrek u tkun innovattiv iżda li. Mhux hekk. U kemm isuha problema kbira f'Malta partikolarment din? Ara, il-korruzzjoni teżisti kull imkien, ġifieri let's not think li ma teżistix.
Imma fejn tibda tinħass li hija prevalenti li mhijiex l-eċċezzjoni, hemmhekk jibda jkollok ċertu ammont ta' kwiet. Issa l-esperjenza ta' pajjiżna fl-aħħar ftit snin, kulħadd jaf x'kienet, jiġifieri naħseb wasalna f'punt fejn indirizzawha serjament din għax il-ħsara li qed tagħmel hija serja. Nispiċċaw jiġifieri l-aħjar nies li jkollna jitilqu għax mhux kapaċi jilagħbu l-logħba b'dawn ir-regoli. Għax ma jixtiequx jikkompromettu ruhom. Għax ikollok nies li huma integri, ikollok nies li jgħidu lejjina ma nitċappas fiha di, ma nidħolx għall-politika pereżempju x'ma rridx inkun espost għal dit tip ta' pressure. Xaġa li tfakarni fija, speċa xe inti jettajt li daw ovvjament jitfaw nis li huma integri fi żvantaġġ. U forsi din għad digressjoni, però għamiltu stqarrija intom fuq dal-inċentiv li kienet isir fuq it-taxxa tal-proprjetà. Ma nafx tispjega ftit u tispjega speċjal problema ta' kombi għax kienet di. Il-gvern qed jipprova jiġbor l-arretrati tat-taxxa u sewwa jagħmel. Issa, inti biex tiġbor l-arretrati, ħafna drabi tispiċċa tagħti xi forma ta' inċentiv biex wieħed iħallas. Awtomatikament, meta qed tagħti inċentiv biex wieħed li għandu l-arretrati jħallas, qed tiddiskrimina kontra min dejjem ħallas. Xi dak l-argument tagħna. Fil-verità, li jrid isir huwa u tiħriġna stqarrija fuq għall-bieraħ. Li nassiguraw li dawk l-operaturi li ma jkunux qed iħallsu it-taxxi li suppost iħallsu jkunu penalizzati meta niġu fil-proċess ta' public procurement. Inti ma tistax għandek tagħti il-miljuni f'taxxi u tieħu l-kuntratti tal-miljuni mingħand il-gvern. Il-ġiex affarijiet m'għandhomx ikunu. Palissa d-regola ma teżistix, ġifieri. On paper teżisti, imma fil-verità tiġi applikata b'mod limitat ħafna. Imma rridu naslu f'punt fejn jekk proġett memħat li jibbidja liħ, li jkollu the right credentials anka fej jidħol, taxxa, ma niddejqux ngħidu mhux ħala wardjawh għax ħadd li japplika mandu il-kriterja li hemm bżonn. Għax ħanajdlek xi jiġri. Qabel ma nagħmlu hekk, min huwa order, għaz biss jibboderja jibbidja, għaliex it-taxxi huma parti mill-ispejjeż tiegħek, jekk ma tħallashomx l-ispejjeż tiegħek jonsu mela inti tista' tittenderja bi prezz iktar kompetittiv in inverted commas. Kompetittiv dak il-mument għax in the long run għall-pajjiż mint kompetittiv xejn. Sewwa, però ħadd ieħor ma jistax jikkompetix ħadd ieħor qed iħallas għat-taxxa. Issa, fil-proċess ta' tendering, ħafna drabi l-allocation tkun cheapest compliant. Minnu l-orħos jieħdu. Imma għandek minn qed ikun l-orħos, għax mhux qed iħallas li suppost iħallas. Għax hemm spiża li mhux qed jonfuqha. Li hu suppost huwa obbligat jonfuqha. Interessanti ħafna. Mela, xi prospetti hemm f'termini ta' riċerka speċjalment fix-xjenzi, l-istudenti li jkomplu jistudjaw fuq livell ta' masters u PhD. Di semmejnijom. Nasib għandhom xir tisir mill-gvern biex inħolqu niċeċi oħra ta' ekonomija marbuta ġeħan. L-Odrik Abdullah nittama li s-sodisfajnik bit-taħdida li kellna sa' issa. Issa, kemm infakkarkom, mela, minna tiegħi jien m'għandix iktar mistoqsijiet għalik. Inti għandek xi ħaġa forsi li ma missejniex li xtaqt. Naħseb missejna ħafna affarijiet, jiġifieri. Sodisfatta. Tajjeb ħafna, mela, nfakruhom li id-dokumenti li semmejna se ssibuhom fid-deskrizzjoni tal-YouTube jew fid-deskrizzjoni tal-Patreon ukoll. Nfakruhom biex tkomplu tagħtu s-sosten dan il-podcast, dan il-proġett u ħwejjeġ anċellari kollha li jorbitaw miegħu. Nħeġġiskom tinaqdu mal-komunità tagħna tal-Patreon li hija patreon.com/John Mallia. X'imkien men kien hawn il-kaxxa tal-Manux fejn għax dik jien għaddejt għalija u vera nixtieq mbagħad wara hawn il-salted eclair hija fenomenali. Fil-fatt illum għal-break fix-xogħol fotejt il-keto diet u mort fajt waħda. Nirringrazzja ħafna lill-sponsors tagħna li huma ovvjament Browns, Manux, EMS, Tronics, Lavazza Free Hour, Seamless, Kutriko, Garmin li veret jgħini biex naraf il-problema tal-qat li għandi għax jiena self-employed u moħħi kollu għaddej.
Grazzi wkoll li Cabs li waslu nissaw il-Franks tal-whisky. Doqtu l-whisky? Iva mela. Kellek ċans, kellek l-opportunità. Kif ukoll ħabib tiegħi id-Derek, għatu like u subscribe, like edem kemm għalli go tiegħi kif ukoll għaxtejn l-algoritm biex dan il-filmat ikompli jiġi jiprolifera ruħu mal-internet. Grazzi ħafna tal-ħin tiegħek, Marisa. Nittama li darba nimis il-ħwejjeġ li nitkellmu dwarhom ikunu iktar pożittivi. Xem pożittiv, xem fuq l-orizzont. Qabel fuq nota pożittiva. Xem tajjeb li qed isir fil-pajjiż x'inhu jinħema biex tina ġejjini aħjar. Jiena naħseb li l-iktar ħaġa pożittiva li għandna fil-pajjiż bħalissa hija dil-belief li jisma' vera qegħdin f'sitwazzjoni diffiċli, però kapaċi ninqalgħu minna. U diment li nibqgħu naħsbu li kapaċi ninqalgħu minna u nibqgħu impenjati kif aħna impenjati kull minnu qed jopera fin-negozju jew fl-awtoritajiet regolatorji, eċetera, biex ninqalgħu minna. Jiena fiduċja fl-abilità tal-Maltin għandi ħafna. U fiduċja fl-abilità tal-businesses tagħna għandi wkoll, jiġifieri jekk għandna xi ħaġa li hija tagħna li tagħmilna Maltin aħna reżiljenti. U fuq dik il-nota sabiħa ta' tama, Marisa Xwireb, grazzi tal-li kont magħna, grazzi tal-li segwejtuna, il-lejli tajjeb il-kulħadd.